Niddefaw ngħidu kemm għall-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Fuq il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna? Merħba nilqakom fl-istudio Mana, l-lum fl-istudio miegħi għandi l-Mary Louise Colero Preka, President Emeritus Mary Louise Colero Preka, maħan tħadded dwar ovvjament il-kontroversja li qalet l-emenda tal-abort, il-presidenza tagħha, ir-ruħ soċjalista f'pajjiżna, traġit politiku tagħha, hemm x'inqa biografija hemmhekk ukoll, però qabel ma nibdew nfakkarkom li l-aqwa mod li tagħtu sosten il-dan il-podcast huma tnej, jew li titlu patruni maħna, patreon.com/John Malija biex jisiru still champions leġendi bist waħda, bro. Yo, bro, biex tkun qed tagħtu palata kbira, il-patruni huma r-ruħ is-sinsla u x'inqam il-kliwi wkoll ta' dan il-proġett aktar minn hekk tistgħu tgħinu dan il-podcast billi tagħmlu użu mill-prodotti u servizzi tan-nies u l-azzjendi li appoġġjawna. Dawn l-azzjendi huma il-Maple Hungry Hippie li by the way ta' bilħaq għanna ikla ġeja del-waqt tibatu, jek tkun tinaqdu maħna l-dik kem tibatu email l-Adel fuq adel@johnmallia.mt l-ikla Hungry Hippie ħatkun fi 18, tajba? 18 ta' Fevrier in French. Is that right? No, it's bullshit. Ma 18 ta' frar. Narakom, aktar minnek il-Browns, Derek Meads, Garmin, grazzi l-Kutriko li jissa, guys, come on, wasal zmienu, Kutriko, stoves, fireplaces, titketzet naqa, mal-laver, u għek għandhom xi 300 modell jidir li jinta fireplaces. Smokin. Aktar minn Kutriko, ukoll ovvjament Lee Cabs, Oxford House u Vini Eka Pritchi. Da kollox di partij, nerġa' nfakkarkom, patreon.com/John Malija, għala tlaqna. All right, mela. Donet, merħba l-eċċellenza tiegħek, grazzi immensament tal-ilqajt. Tista' tibda billi tqettajli bismi, please. Mary Louise, jew Mary Louise, x'inhi il-kadenza? Ħansaqlek naqal mikrofon il-kadenza kif inhi? Mary? Kollox naħseb qaluli f'ħajti, jiġifieri. Li waħda tippreferi? L-imtrit, jekk jista' jkun mhux eċċellenza għax. Ara tlaqna. Grazzi Mer. Jiena Mer. Tajjeb. Tal-ilqajt l-istedina tiegħi, naf li kemm xejn persistenti. Naf il-marataj li kullħat jgħidli. Pero din kienet speċta, jina nafek. U naf li inti bnidma intelligenti, naf li inti bnidma morali, u ma daw xorta ta' taħdidiet li nixti inżid ma' repozitorju li huwa speċa ta' taħdidiet tal-podcast sewa. Aktar minn hekk jiena naħseb li anke l-kuntest storiku, kuntest soċjali, inti jiena nqisek figura pjuttost importanti, għandek dil-ġbija kważi matriarkali li minna titnessel dil-ħila li inti ġana nħarsu lejna fusna, lej fej qegħdin bħala pajjiż, mingħajr ma turta wisq in-nies li dak huwa don. Nittama l-każ, ġifieri. Ġifieri jiena ħajti fil-ħajja pubblika għatma kien kella l-intenzjoni li noffendi l-xaħat fil-verita. Jalla ek u l-kas, jalla ek kirna xirin għamil. Naturalment, mux jien għamil ġudizzju ma in-nies li bximot jew biħor segwewni. Ħajti fil-ħajja pubblika kienet hemm għax għandi valuri li deqqu wkoll għaliex dejjem emment li kista jkun kulħadd fil-pajjiż jipparteċipa biex dejjem inħarsu lejn nfusna u wkoll ma nibżgħux nibidlu. U naħseb meta bdejt fil-politika meta kelli 16 sena, ġifieri quite some time now. Għax propju dak iż-żminijiet ma kienx hawn soċjetà ċivili organizzata kif illum, ġifieri dak iż-żmien kienu biss laqdiet tal-Knisja li u fil-fatt ta' 13 sena kont attiva ħafna fl-Azzjoni Kattolika jiena. Però ġie żmien fuq 16 sena u dak iż-żmien kont anke l-MKAS konna jgħidu l-Polytechnic fejn ħassejt li nixtieq nibdel taf kif u dak kien forsi l-mument fejn bdejt nikkonsidra l-politika. Jiena
għalija l-politika hija servizz. U mhux qegħdin biex noqgħod najar lilek jew l-dak jew lill-oħra li ma jaqblux miegħi, imma qegħdin hemm biex nargumentaw u nħabtu l-idejat, u mbagħad noħorġu l-aħjar. Ġifieri forsi ġejja minn ukoll background tal-papa tiegħi li kien persuna politika l-aħħar, imma li kellu ħafna sens ta' kif taqbad tgħid altruiżmu fih u dem kien jgħid isma' aħna hekk kien jgħidilna lilna insomma d-dar, kien aħna tant aħna ħasra poplu żgħir. Aħna tant nistgħu nagħmlu ġid li kieku kull min jista' jagħti kontribut u ma jkollniex ħanajtek ma kienx jemmen verament ma kienx jemmen fil-politika tal-partiti, imma kien jemmen li għandu jkollna qisna gvern nazzjonali li nħarsu lejn l-affarijiet li jista' jagħmlu ġid il-poplu tagħna. Allura meta loqgħodna nagħmel anke riflessjoni dwar kif inħares lejn l-affarijiet, inħoss li kien influenzani ħafna. U semmejt speċa dan il-bżon ta' dialogu u kultant dialogu kumbattut li speċa jirrivolġi jew jorbita madwar l-idejat mhux l-attak tal-persuna u speċa dan il-podcast huwa ħafna favur dan ix-xorta taħsib. Argument jew dialogu jew dibattitu li huwa popolari ħafna bħalissa li huwa l-iktar prevalenti bħalissa huwa dak tal-abort. Sewa, palissa għaddejja diskussjoni nazzjonali dwar din l-emenda u nixtieq li nibdew billi nikkontemplaw lila. Però qabel ma nikkontemplaw l-abort u l-emenda u jekux morali, eċetera, eċetera, per se, nixtieq naqra nieħu il-ħsieb tiegħek dwar x'taħseb fil-mod li qed niddibattu l-abort f'Malta. ħana minna parentesi fuq ta' qabel, ma jfissirx li dan li qed ġifieri dejjem irnexxieli, ħan nitkellem id-dritt, ġifieri nixtieq naħseb li dejjem irnexxieli. Ma naturalment jiena bnidma parkolat xi darba probabbilment żlaqt taf kif ġifieri. Le, jiena mu joġobni xejn la d-dibattitu dwar kif qegħdin niddiskutu l-kwistjoni tal-abort. Imma ħafna drabi ma joġobnix kif niddibattitu. Niddibattew bejnietna. Ir-raġuni li sfortunatament isna we got stuck in time. Fejn bil-fors jekk jien ma naqbilx miegħek, irrid nispiċċa ngħidlek. Jew inkella rrid nispiċċa ninsulentak biex jien isni nirbaħlek l-argument. Se mhux qed ngħid li kulħadd jagħmel hekk. Imma unfortunately dejjem din tkun il-qisa t-toma prevalenti fid-dibattiti li aħna jkollna bħala pajjiż. Imma mbagħad ukoll ninkwieta għaliex dejjem ikollok settur isu settur fil-poplu tagħna fejn isu iżomm lura u ma jħossux komdu biżżejjed jitkellem. Ġifieri ġieli nitkellem ma' nies u jkollhom femmiet tal-għaġeb u jkunu vera qed joħorġu idejat meta qed tkellimhom one-to-one, imma mbagħad jiena pereżempju inħeġġeġ imma ħasra sint kieku nagħmlu tikteb jew inti kieku tidħol u tiddiskuti u jgħidulek li nibża. U speċi l-biża minn fejn ġejja. L-imxorta ta' biżgħat, eżatt. Itwerwirni l-kelma u nismaħħa mhux ħażin qegħdin. Nibża xi pattuili, ma x'impattu aħna. Jiġifieri aħna daqshekk aħna poplu isna qed nimxu fuq il-ħġieġ li kull darba noqogħdu attenti kif nitkellmu jew isna għandna xi gatekeeping ta' xi tip li ġifieri tinkwetani għax aħna nikbru kemm individwalment imma kif ukoll bħala poplu jekk aħna nkunu kapaċi li jkollna ħsieb kritiku u din ħossa jasra li għajem gab kbira, għanna bżonni kon iktar sib kritiku, jien nittama fiż-żazax tagħna. Din verament nixtieqa u fit-tfal tagħna, ġifieri jiena naħdem ħafna. Fost it-tfal, ma' tfal, u speċjalment fejn jidħol il-parteċipazzjoni ta' tfal. Jiena għandha ħafna tama fit-tfal tagħna. Imma ovvjament, ġifieri rridu ikollna isu kważi sforz nazzjonali. Ġifieri kull min jaħdem ma' tfal b'xi mod isegwi proċessi ta' parteċipazzjoni ta' tfal. Jiena dejjem niskanta kemm it-tfal joħorġu bidejat
li aħna l-kbar u l-intellett kollu tagħna u bis-sapjenza kollha tagħna maħniex kapaċi naraw ċertu dettall. Ġifieri u t-tama tiegħi allura fejn aħna jkollna l-ispazji sejf biex it-tfal jitkellmu, li nkunu qegħdin we are empowering them, inħeġġuhom, il-kelma empowering dejjem ikolli problema kif nitraduċiha bil-Malti. Inħeġġuhom, ninkoraġġuhom biex jitkellmu, ħalli dal-pajjiż ikollu ħafna aktar ħassieba kritiċi. Għaliex għax nistgħu nikbru biss billi bejnietna jkollna dil-fakultà, din l-enerġija li aħna jien jekk mhux qed toġobni f'xi ħaġa ngħidlek Johnny u ġieli għamilni għadin. Ġifieri hekk one-to-one tagħna alla naf qatt ma nafek li ħadd talik u laqqas jekk tgħidli xi ħaġa manwalija. Ma din tkun ix-xelta nazzjonali li aħna nistgħu nikbru billi nkunu kritiċi ta' xulxin ta' dak li qegħdin niddiskutu ma b'mod ċivili, b'mod li ma weġġawx, b'mod li ma noqogħdux insulentaw. Kemm tħoss li l-klassi politika għandha responsabilità xi ġora hawnhekk u speċjal nixtieq ninkwadra il-mistoqsija fil-fatt li aħna minn xkunitna l-iktar uħud li naraw jiddibattu huma fil-fatt il-politiċi. Naraw fil-Parlament, naraw fuq it-television. U jiena nħoss li kultant hemm faqar fil-mod kif niddialogaw. Anka kif ħafna politiċi qed jiddialogaw meta niġu għall-kwistjoni tal-abort. Inti kif tara? Ara, il-Malti verani, kif dil-filosofija ngħidilha jien tat-triq. Waħda mill-proverbji tagħna jew sayings tagħna tal-orrif Maltin antiki hija l-eżempju jkaxkar. Issa jekk inti għandek politiċi li bi kliemhom qed ikunu insulting jew inkella b'xi mod jew ieħor qed jagħtu ċertu femmijiet li mhux qed jagħmlu il-ġid, imma sorry il-poplu mhux hekk jimxi mbagħad. Jiġifieri meta inti għandek ħafna segwaċi aħna rridu nammettu li dal-pajjiż għadna b'ħafna segwaċi tal-partiti. Sewwa ġifieri mela inti jekk għandek leadership fejn mhux qiegħed qed jitma' ċertu tip ta' affarijiet jew diskorsi jew whatever, is-segwaċi hemm se jkunu qegħdin għax l-eżempju jkaxkar. Jiġifieri naħseb li kollha kemm aħna fil-livelli kollha tagħna x'aħna inti semmejt il-politiċi ma dawk l-aktar li jiġu rappurtati fil-pajjiż, jiġifieri jista' jkollok inti jinnaf kunsill lokali biex ma nsemmi xejn, livelli ieħor ta' tmexxija jista' jkollok anka s-surmas ta' skola. S-surmas tal-iskola, jew l-allima, jew inkella missier, jew om ta' familja. Jiġifieri inti għandek. Però l-politiċi huma l-iktar eżempju ovvju, l-iktar eżempju frekwenti, speċjal ta' nies li qed jiddibattu fuq suppost idejat. Ukoll għax huma l-aktar irrappurtati, jiġifieri ninnota. Il-medja meħuda b'dak li qed jiġri fuq livell politiku aktar milli ġifieri jkun hemm affarijiet vera tajbin qed jiġru. Ftit ikollhom rapportaġġ, ġifieri l-influenza tal-politiċi wkoll nenuha billi nirrapportawha ħafna aktar minn affarijiet oħra. Ovvjament il-medja għandha dan id-dilemma ta' x'tirrapporta f'dak li huwa forsi soċjalment utli versus xħajġib l-iktar attenzjoni. Anka xaħna Malta għandna newsrooms vera żgħar. Ġifieri meta tikkontrasta meta reċentament. Kompetizzjoni qawwija. Hemm kompetizzjoni qawwija apparti u r-riżorsi huma vera ċkejknin. Ġifieri reċentament kont qiegħed il-Greċja ma' xi ġurnalisti. Meta tikkontrasta r-riżorsi ta' Ċipriotti li konna magħhom, ma tagħna ġifieri baħar jaqsam. U allura speċjalment kontinwament in-newsroom qiegħda f'din id-dilemma jien fejn niddedikhom ir-riżorsi. U fl-aħħar mill-aħħar biex tmantni newsroom inti trid tdħul, allura tagħmel dawk id-deċiżjonijiet li huma abbażi tal-introjtu flok daw l-affarijiet li qed tajt. Hawnhekk ukoll ġifieri din hija batta fuq il-medja inti. Ġifieri aħna qatt ma daħħalniex aqqas il-kunċett jew jien ngħidlu l-prinċipju li aħna jekk irridu demokrazija tiffunzjona, irridu nħallsu għaliha. U allura il-medja tkun supported. Tkun supported biex ikollha l-mezzi ħalli m'għandix għalfejn iktar trendi ruha fuq sensazzjonaliżmu, imma tkun tista' tkun edukattiva, informattiva u toħloq id-dibattitu.
tikun investigattiva. Ġifieri jiena naħseb anka din, per eżempju għandna l-kwistja tal-finanzjament tal-partiti. Inna nitkellmu dwar di. U ngħidu hekk u għax hekk għandu jkunu da u qatt ma naslu. Għaliex? Kemm ilha tiġi Għax diskussa għadna- di? U jiena niftakar 20 ta' snin mhux se niftakar eżatt, imma kien hemm jekk min issejra żball, going back naħseb xi 20 xi aktar minn 20 sena, kien hemm kummissjoni minn għalija maħtura mill-parlament, jallak ma kienx il-Gonzi Reports kienu qed jgħidulu. Xi ħaġa hekk. Ġifieri minn għalija fi żmien Lawrence Gonzi, speaker jew fil-interim meta kien qisu għal ċertu żmien waqaf. Ġifieri I'm not sure. Però it goes back ġifieri għal-menu fil-memorja tiegħi ilha tidwi ħafna qatt ma naslu. U għaliex? Għax hemm barra maħniex infehmu lill-poplu tagħna li jekk għandna rridu ngawdu id-demokrazija u d-demokrazija hija t-triq. Sew imma d-demokrazija titħallas għaliha, trid taħdem fuqha kuljum, trid tissaħħaħha kollu u ssaħħaħha wkoll b'dak li konna qed ngħidu qabel li inti tħalli l-ispazju għal ħsieb kritiku li ma jekk xi ħadd qed jgħid xi ħaġa li forsi tidher kontra l-kurrent mhux naqbżu fuqu u nibdew kważi niddemonizzawh u kważi jinnna fil-Facebook ikissillek il-karattru u minn koll, you know? Diri soċjetà li hija wkoll jew wisq konsegwenza ta' epoka fejn kellek l-istazzjoni tal-partiti li kienu l-iktar xorta ta' media. Naħseb li għadhom. Naħseb għadhom, però speċjal dik il-status quo qed tiġi sfidata dejjem naqra kuljum, però il-konsegwenza ta' li inti tipperċepixxi pajjiżek bħala żewġ tribujiet biex ħatamlek ħafna iktar tribalisti. Min jgħidlek għax għandna post-kolonja. Ma kemm għandu post-kolonja. You know, qed nitkellmu 60 sena post-kolonja. U minn dak iż-żmien li law dal-pajjiż għamel kambjamenti straordinarji. Ġifieri 60 sena ilu l-injoranza kif għandha ħabta ngħid, tkun taqtaħħa b'sikkina l-grazzja tal-Alla minn dak iż-żmien li law. Ġifri gvernijiet sussegwenti lil dal-pajjiż għamlu trasformazzjoni sħiħa f'dak li huwa aċċess għall-edukazzjoni, ġifri dritt tal-edukazzjoni. Bla dubju ta' xejn kien sar tassew aċċessibbli għal-kemm mbagħad għandi issues oħra fuq dik imma l-aċċessibilità u f'kemm ħajsar fil-nejk da żgħażagħ jibqgħu sejrin il-lessu mill-edukazzjoni u jitilqu barra mis-soċjetà tagħna. Inkwet ieħor dak. Jien ngħid għalija jinkwetani. Forsi mhux il-kulħadd jinkweta, imma jiena din tinkwetani ħafna fil-verità. Jiena miegħek. Rajt ħafna nies li kienu qed jikkritikaw speċjalistans tiegħek fuq l-abort biex nerġgħu nankraw diskussjoni dwar id-dibattitu tal-abort. Fej ħafna nies kont qed ninnota qed jieħdu l-linja tal-one waqt li qed jikkritikawk. U l-linja kienet spiex ta' di ma tafx x'inhi tajt, dan l-abbozz huwa emenda għal biex isalva l-ħajjiet u jifqu hemmhekk qatt ma jitlu fuq fis-saħħa u jekk tiċċallenġihom fuq is-saħħa jgħidulek ma tafx x'inti tajt, tolqot rasek. Meta jkun hemm xi ħadd li huwa daqshekk miżinformat u jkun qed jisfidak b'mod daqshekk qalil, xi tħoss għalih? Le, dispeċin kolli nkun nixtieq li kieku għandi l-opportunità li kważi one-to-one nispjega ġifieri ġieli, pereżempju fuq il-Facebook tiegħi stess, joħorġu kummenti, ġieli ċemplu li nies jgħidu li nekkieħ ta' xem kumment u dan mhux sew li int ma jixtraqlek xek. Kollha nħallihom hemm qatt ma naf li tajjart kumment wieħed. Però ġieli engage m'għandix ċans noqgħod fuq il-Facebook, ġifieri ngħid il-verità. Però ġieli I engaged ma bl-aktar mod rispettuż, ġifieri mhux ħanqod għax xi ħadd qed jaħseb li jiena ma nafx qed ngħid, ġifieri se nqgħod ngħidu in ma tafx qed tgħid mhux interessata. Interessata li jekk jiena qed nagħmel stanza u hemm min mhux qed jara l-istanza tiegħu net għandu dritt. Għax dik id-demokrazija fl-aħħar mill-aħħar li jkollok xelta ta' ideat u ħsibijiet differenti. Da li jerġajna ħadd nerġa' ndur għaliha fil-bidunet tal-ħsieb kritiku. Però biex ikollok fehmiet, irid tkun informat. Ġifieri, u għaw li jibda jiddispeċini jien. Għax aħna għandna ninformaw il-poplu tagħna. Jien mhux qed nippretendi in-nies imorru jfittxu jqalbu l-emenda.
Imma xem ħażin, jien anka din, ġifieri xem ħażin n-nies ngħidulhom eżatt x'inhi l-istorja. Milli nużaw pereżempju għax jiena ninnota anke kif qed jiġu diskussi l-affarijiet. Interchangeably nużaw il-kelma ħajja, saħħa. Issa pereżempju flok ngħidu tarbija ngħidu fetu, u mbagħad jien nibda nistaqsi, nibda ngħid imma kif qed ngħidu fetu anke tarbija ta' 8 xhur pereżempju, meta very early in the day illum tmur tagħmel ultrasound jgħidlek inti boy għandek ta' jew għandek girl. Allura x'fetu hu da? Mhux tarbija il-fetu. You know what I mean, ġifieri? Din is-suċċettività tal-lingwa hija problematika. Imma dik ukoll tista' tkun qed tintuża biħsieb fil-tal-komunikattiva biex again we misinform, ġifieri għax m'għandniex inkunu rġiel u nisa, John ma xurxin. Jiena kieku xi ħadd ġie u qal isma' ara jiena favur l-abort u daw wasal iż-żmien għas-saħħa tal-argument qed ngħid u rrid indaħħal l-abort. Sewwa mela jiena ħanibqa' kontra l-abort. Sewwa huwa l-raġunijiet li issa rakkontajthom diversi drabi kif nista' nitkellem jien, kif nista' niddefendi drittijiet ta' tfal. Kull nifs li nieħu f'kull nifs li nieħu jiena għaddejja fuq drittijiet ta' tfal Malta, barra minn Malta, kullum kien, kull fejn inkun. U mbagħad jiena qas nagħtihom iċ-ċans li jitwildu. Kif niżammur nitkellem fuq dritt ta' tfal għall-edukazzjoni, s-saħħa tal-argument. Imma tal-inqas nkunu speċta u fuq il-moralità tal-abort, speċta dik id-dibattitu li ħajkolna. Mhix biss moralità, ġifieri moralità niftehmu għax forsi xi nies jażmu morali qed ixxejjer il-bandiera tal-Knisja. Le, għax il-morali mhijiex tal-Kattolċija u tal-Insara biss, jiġifieri ta' Musulman għandu morali, il-Buddist għandu morali, jiġifieri anke din għandna bżonn nispjegawhom dawn l-affarijiet. Kodiċ morali kulħadd għandu, jiġifieri jekkux kodiċ morali naqbel magħha jew le. Hija ħaġa oħra. Il-morali huma setta valuri. Setta valuri li ħafna minnhom huma komuni prattikament kif tabbattajt mal-familja umana. Sewwa ġifieri mhumiex attribwiti anke l-abort, anke l-ixxu tal-abort, l-ixxu tal-abort mhix xi kwistjoni ta' ideoloġija ta' xi partit jew ta' xi naħa, ix-xelluk tan-nofs jew l-emin. Le, u laqqas hija xi diskussjoni li xi ħadd għandu xi dritt divin fuqha minn ta' xi faith tradition jew ta' xi reliġjon partikolari. U għalhekk aħna di l-kwistjoni dan hija qed nitkellmu fuq setta valuri. Mela, u d-differenza x'inhi bej min huwa pro-life u min hu pro-choice. Mela, hija kwistjoni ta' inti jien inħares lejn il-mara tqila u nara żewġ persuni. U ħaddieħor pro-choice jara il-mara tqila u ma jara żewġ persuni. Ġifieri din id-differenza li hemm bejnietna, ġifieri il-valur tiegħi hu li bħala persuna. Iva, li mill-konċepiment għaliex jgħidu għax bil-konċepiment ikollok iċ-ċelloli u potenzjali kun hemm. Imma sorry, imma aħna narmu l-potenzjal. Daqastej damkien il-potenzjal, anzi, tipprova tiżviluppaħ u mhux tgħid għax hemm potenzjal biss allura ma speċi ta' isu m'hemmx importanza, ta' żgur hemm importanza. Din hija l-istanz li qed tuħu inti ovvjament hija stanz konservattiva. Sewa, hija stanz konservattiv. Sorry, jiena soċjalista le, għax ma naċċettajx anke dana konservattiva da. Inti tħossi li kelma konservattiva hija kelma maħmuġa politika. Le, mhix maħmuġa xejn politika, minnu konservattiv, għandu kull dritt ikun, ma jimminix. Mhix qed li inti, qed l-istanzi hija. Le, laqqas l-istanza għanejlek għalfejn. Jien soċjalista. Is-soċjaliżmu tiegħi bbażat fuq il-valuri insara. U s-soċjalist, minnu soċjalist xinu għal what does he, she stand for? Għajjena dejjem, I stood for, u għalek tħalt fil-politika u fil-ħajja pubblika, għal minnu vulnerabli, għaż-żejr, għal dak li m'għandux vuċi, għal dik it-tifla fuq dajsa li nħalluha tispiċċa tmut għax m'għandux tazza ilma. Orrajt jew ma nafx kemm kellha bżonn ilma. Għal dawk in-nies jiena tħalt fil-politika. Ġifieri jiena allura issa ma nitkellimx fuq tarbija fil-ġuf
Ovvjament Għax mhux qed għajdu li ngħidlek le. konservattiva, min konservattiva xejn. Jien waħda minn dawk in-nies. Li Biex meta qed tgħidlek konservattiva bi kritika ta' biex inkun ċar, biex inkun ċar. Forsi qed tarani dan. Għax tant Is-soltu l-mara tajli. U ma jkollix ċans. Meta nibda nagħmel Le, ma jiena impassjonata, ġifieri jiena persuna li Però il-passjoni li titla' konna fil-vuċi. speċjali nistudjaw il-ħsieb b'mod akademiku u saqsi 10 professuri tal-politika isma' minu kontra l-abort ġeneralment ġej minħa konservativ. Il-Knisja mhux konservattiva. Imma Anka l-Amerika conservative Christian Knisja right. kien hemm Desmond Tutu kien konservattiv. Ma kienx. Desmond Tutu kien anti-establishment. Kien anti-establishment. Anzi, qatluh. Għax kien allura xewka. U jien biex nagħmel nagħti li nies eżempju, huma u mhux qiegħda biex idiosinkratiċi ta' niddefendi ġdid. l-Knisja, x'ina min jien biex niddefendi l-Knisja. Il-punt kollu tiegħi u da, jien kif nista' niddefendi id-drittijiet ta' xi ħadd ma niddefendix, ġifieri jew niddefendi dritt tal-mara at the cost of id-dritt tat-tarbija. Titaqas jagħmlu sens, ġifieri jien biex jinniġġieled ta' dritt tiegħek. Ġifieri mbagħad niġi nitmejjel bil-Malti. Orraj minn mid-drittijiet l-oħra tan-nies l-oħra kollha fil-kamra hawnhekk. Hekk sew, le, missew. Għax inti tqis it-tarbija fil-ġuf Dik għandha dritt. persuna. Dik anke tant għandha dritt li aħna rajna li ikunu kol ġol Kostituzzjoni. Ġifieri kif għandek id-drittijiet ta' tfal, kif għandna l-karta ta' drittijiet ta' tfal marbuta ma' dritt mal-karta ta' drittijiet umani, u mbagħad inti ma tħallix it-tfal jitwildu. Għas sempliċement jien qabditni depression u qed ngħid forsi l-psikjatra, isma' ta' ħej, jiena għandi depression u ħammur naqbes u wara seta' milli. Għax hekk qed tgħid il-liġi, ġifieri dejjem meta tiġi biex Qabel ma naqbżu għal dik il-parti ta' taħdida għax dik hija wkoll dibattibli ħafna, jiena konfus ħafna fuq din l-emenda, ġvir ma nafx rajt dan l-affarijiet li ktibt. Right. Forse biex nsiba emenda li ma tantx sa biex li hija wis astruża biex tkun tista' tħaddimha fid-dinja reali u fid-dinja legali. Però qabel hekk nixtieq nara il-parti ta' taħdida fejn konna qed nitkellmu fuq l-importanza ta' dialogu u hawnhekk ħassibni naqra xewka fil-patata. Imma that's my job. I do have għandi biċċa kritika għalik, which is reċentament inti sejjaħt press conference. Le ma sejjaħt xejn. I was invited. Jien kont mistiedna. Jien minix organizzatriċi fija. Inti parti minn Life Support Network? Le. Life Support Network. Le, minix. Le, għaxej. Ġejt mistiedna bħala kellima. Ġejt mistiedna bħala kellima biex nindirizza. Il-xajdulu. L-għonet ġifiri, jien Malta kulħadd jaf fejn jien fuq għadin. Jien dejjem konsistenti konġon. Jien fejtlu tfal, ma nċedix. Ok, mela. Tifimni ġifi u għaxanta kien hemm min kritikani u qal, għax dik kienet kontra d-divorzju. Le, mhux dik kienet kritika. Le, nafalli ma dan. Issa jekk ikonna ċans nitkellmu fuq hawn ukoll din. Ħalli nurik il-konsistenza tiegħi. Ġifieri jiena m'iniex xi persuna li noqgħod hekk naqbes minn oġġett tal-ieħor. Jiena għandi konsistenza ta' kif inħares lej l-affarijiet, lej il-ħajja, lej in-nies, lej drittijiet. U mwelek li ħajkollna l-opportunità li dik nitħattuha. Però l-kritika tiegħi hija di li kien hemm il-ġurnalisti, kien hemm l-NGOs, kien hemm pubbliku, biex għal min ma jafx dwar xi xed nitkellem. Kien issejħed press conference minn il-Life Support Network, issa nitgħallem li inti kont mhux organizzatriċi imma mistiedna bħala kelliema biex tindirizza dil-press conference. Ovvjament, press conference isimha magħha, ħajkun hemm il-press. Il-press kif temmejt xtaqu li jistaqsuk xi mistoqsijiet u l-artiklu tal-Malta Today u il-headline li kien tal-Malta Today kien Mary Louise, please journalist. Issa jina disfortunata. Ovvijament, dialogu. Le, ħanispiega ruħi. L-għonet jien għat maħrab ġurnalisti. Għat maħrabt. U laqqas għat nidħol f'dal-tip ta' kif ta' battejt. Għalija jiena l-argument fil-fema tiegħi sparaw lej il-messaġġier biex joqtlu l-messaġġ. Unfortunately, ġifiri s-sakdar il-omek kien laqqas biz identity inquiry. Xir ma qbadxu isma' mill-xi right of reply biex ngħid ġara ma ġarax. Mela kif spiċċajt nitkellem jiena u spiċċat Mirjam li hija ċer, Mr. Żball, ċer tal-Life Network. Jiena personalment
ġi il-mikrofon tal-net TV, għazbisħat ma mill-li mistoqsija, għazbisħat kien għadu bis fetaħħal u jien għattilom jekk ma jimpurtax għattilom taf li għat maħrab mill-mistoqsijiet. Ma suġġett tantuwa fil-fema tijaj sensitiv u delikat li ma nishtiqx nirriska li nkun insensittiva. Tant jien, ġifiri all along, kull meta esprimejt ruħi, dejjem mort b'xi ħaġa miktuba. Anka meta ġejt mistiedna nindirizza il-mixja favur il-ħajja, jien mort bil-karti. Mort bil-karti u rajt. Għaliex, għax kull kelma li ktibt u kull kelma li jed waddabtila ħafna ħsieb. U ħafna ħsieb ta' fal-fejġan. The reason is li jien marrit nonfendi l-ħat. Laqqas dik il-mara l-għamlet l-abbort li jien dik irrit nħobba aktar. Dik irrit nħobba aktar. ċfirrit nuqot attenta li ma nkunx qiegħda u weġġa sentimenti tagħha. U bat tantu hekk li għattilhom jekk ma jimpurtax għattilhom għax irrid nkun attenta, ma rridx. Spiċċaj ngħidilhom thank you li fimtuni. U sakemm ħriġt taħt il-Parlament sal-karozza għawtajri nara, kien jgħadem jistennini. Il-karozza ħadet teatru Rjal, jien naħseb għaddew xi 25 minuta nieqaf waqfun n-nis nitkellem magħhom u sejra, ġifiri naħseb min jaħrab jitlaq jiġri. U probabbilment anka l-ġurnalisti kienu jiġru warajja, jkompli persistu jisaqsuni. Baqas mistoqsija waħda qatt ma kien hemm. Jien għax rajt il-mikrofon tal-Net TV jersaq lejja u l-persuna kważi kont qed nindirizza mhux il-3 u 4 min-nies l-oħra li kien hemm. Firda ma kontx waħdi. Kemm hu fraġli jew komplikat u jista' jweġġa' lin-nies li xi ħaġa li ma ftemitx. Sewwa ġifieri jiena I should have forsi jien naf jew ma kontx naċċetta li mmur il-media conference. Sewwa dik stajt għamilta. Jew inkella nirrispondi u nirriskja. Le, f'dak il-każ nippreferi ġejt kważi sulenta ta' isni xi persuna dana milli meta l-media tikteb. Mela, ma tweġġanix. Għax jiena tweġġani mela mhux kollha fil-politika. Ma naf ngħixha. Illum tallimt ngħixha. Fimt ġifieri tallimt ngħixha mhux qed ġifieri ġieli weġġa, ġifieri b'mod li anka kważi irrid jien għandi tifla tiegħi psychologist John. U tgħidli minti ma missek tmur ftit tal-supervision. U jien ngħidilha asma' hi għandi 64 dejjem l-istess diskors. Jien għandi 64 sena. U tallimt kif ġifieri dak iż-żmien li bdejt jien ma kienx jeżistu supervisions u dat tip ta' support. U jien sibt il-modus viventi tiegħi ta' kif taqbad tajt. Inkompli jien naf ir-reżiljenza tiegħi, naf fejn. Allura, pereżempju, xi ħaġa tiddejjaqni, ħanitkellima ma' xi ħadd li nista' nitkellima, ġi nesternalizza, imma mhux noqgħod infittex dan. U f'dal-każ iva, mhux darba u tnejn, jiddispjaċiku. Kien tfakkarni f'ommi Madonna, ommi l-istess ommi mill-qasam ta' social work Francis Malija ta' fanti. Kontu f'dak il-ktieb fl-imkien nirreklamaw Resilient Women. Resilient Women. U rajt il-kapitlu tiegħek, u interessanti għax motherhood is very central to your life. ħafna, tfal. Kullum kien tfal. Manka naħseb li il-mod li sawwart inti bħala mara daqshekk empatika fl-istessin b'saħħtek kienet ukoll it-traġit tiegħek intu motherhood naħseb kien sawrek. Mela, ħanabdu it-taħdida speċa nerġgħu speċa niċċentraw lejn l-emenda nfisha. Emenda li jiena insib wis opaka, wis vaga, fil-fatt il-biraħ bil-lejli għam daħbib tiegħi Nitrox nsellim l-unaw, moda għalli dandu ħabta joħroġ daw l-aforizmi. Għalli before we can be pro-choice or pro-life, we have to be pro-definition. Proset. U ekku. Ġifiri f'dal-każ ekku. U biex ninkwadraw it-taħdida kif suppost, ħanaqraw xini l-emenda li qed tiġi proposta. Sawa? Ma dik l-emenda, mela, ovvjament jiena għandi thank you ħafna.
Għajsajt. Mela, 24 mela, l-ewwel parti hija li tajt li l-abort huwa għat kriminali sewa, u mbagħad l-emenda tisħaqek li hija 243B. Ma jkun twettaq l-ebda reat taħt l-artiklu 241 jekk l-artiklu 243 jew l-artiklu 243 meta t-terminazzjoni ta' tqala tirriżulta minn intervent mediku magħmul bil-għan li tkun protetta is-saħħa ta' mara tqila li tkun qiegħda tbati minn komplikazzjoni medika li tkun tista' tqeddilha ħajjitha f'riskju jew saħħitha f'periklu gravi. Issa, inti għadek kif għamilt spiex ta' l-isqarija tiegħek kienet li di mar tista' jkollha depression tmur għand il-psikjatra ta' dosma jena naqbeż għandi bżonn terminazzjoni ta' tqala għandi bżonn l-abort u daħ jkollu jaċċetta. Ħaddit ma' psikjatri oħrajn li qalu li le mhux il-każ, anzi kważi jiena qiegħed f'paraliżi bħala professjonist li qas naf x'irrid nagħmel. Kien hemm min qal bħalek u kien hemm min qal li isma' ma niġġennux, nisa mhux hekk, bejja ma nesaġerawx, ma nbeżżawx. Speċa il-lingwa tanti vaga u wiesa li anka nies li huma professjonisti tal-liġi, nies li huma professjonisti fil-qasam mediku mhux qed jaqblu. Inti x'taħseb? Iġifieri Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Żgur li ħansibu varjetà ta' dejat individwalment, ma mbagħad meta titkellem iċ-chamber tal-psikjatri u jgħidu ċarutont li għal kwistjoni ta' saħħa mentali l-abort mhux soluzzjoni. U nafu dan, jiġifieri ir-riċerka turina li maġġoranza ta' dawk li għamlu l-abort ikollhom bżonn propju support psikjatriku ħabba issues ta' saħħa mentali li l-abort innifsu jitrigerja. So, ġifieri ifhimni, naħseb jekk naqbdu psikjatri kollha ta' Malta, ħansibu l xi ħadd li jgħid forsi differenti, imma qed titkellem iċ-chamber. ġana kwerjaw issa. Iċ-chamber x'qalet? Iċ-chamber qalet tal-assoċjazzjoni. L-assoċjazzjoni tal-psikjatri. Qalet ċarutont li l-abort mhux soluzzjoni għas-saħħa mentali. Anzi, morru further u jgħidu li hemm mediċini ġifir xaħat li għatibati minn saħħa mentali. Hemm mediċini safe li marat illa tista' tieħu mingħajr effett fuq it-tarbija. Ġifir u jiena intqajt ukoll ma' individwi. Nisa li għaddew minn dal-proċess ta' tqala, kellhom ixu kbira ta' saħħa mentali u ġew medikati, trattata il-saħħa mentali tagħhom il-problema ta' saħħa mentali u ma ġara xejn, ġifir ma ġara xejn fis-sens li ġew stabilizzaw il-problema u t-tarbija twildet normali. Imma inti lilin dak li qed jgħidu il-mam għal ċarutont. Lilin minn dak li qed jgħidu l-Assoċjazzjoni tal-Psikjatrija. Inti x'taħseb li tkun il-konsegwenza fid-dinja reali? Kif ħad tiġi applikata dil-emenda? Sorry ġifieri jekk inħarsu x'ġara ġol Ingilterra. L-Ingilterra għandhom qatt ma legalizzaw l-abort, imma għandhom liġi simili ta' din l-emenda. Iva, u minn dak iż-żmien li law, ġifri minn hekk mis-sera żbar xi 1967. 98%, ġifri riċerka, ġifri dissa l-istatistika mhux xaġa li qed ngħidu per opinjoni, 98% ta' l-aborti li saru kienu kollha għabbażi ta' saħħa mentali. Però mhux saħħa mentali, u hekk hawn dettall li speċjal irridu nosservawh. Hija vera li għabbażi ta' saħħa mentali, però huwa għabbażi ta' saħħa mentali fil-framework li ta' 24 weeks. Mela, ħanaqraħ. Le, m'hemmx framework hemmhekk. Ħanaqraħilek. Le, sorry, l-emenda mhix qed tipprovi. Le, tagħna m'għandix. Xejn. Le, tagħna m'għandix. U dik hija l-problema. Jiena ikolli 9 xhur neqsin ġimgħa tqala u abbażi ta' depressjoni, għax saħħa mentali, zaħku depressjoni. Ma tistax tamela, naħseb dik l-asserzjoni. Kif? Jien naħseb dik l-asserzjoni ma tistax tamela. Le kif għalix ma nistax tamela? Għax
Fejn qiegħda it-terminu, fejn qiegħda it-terminu. Il-problema hija Miftuħa beraħ. li miftuħa beraħ. Allura inti tista' tagħmel asserzjoni fuq naħa. Ħadd ieħor jgħidlek le x'ettajtx depressjoni ma tarax. Imma xemm. Gravi tfisser li ħadd qiegħda fuq xifer is-suwiċidju. Imma dik interpretazzjoni wkoll da skemm qed nagħmilha jien. U għalhekk inti sewet tanti opejgat, inti għaw da, memx ċarezza fiha din. Ġifiri din, ħanajtek kif jgħidu l-Maltin, ir-ruħ tifhem. Ġifiri inti tapplika mod. U jien napplika ieħor. U dak japplika oħra. Aħna biżejjed għandna qorti. Li m'għandix id-dottrina tal-preċedent jgħidula kif għandhom l-Ingliżi. L-Ingliżi jekk għandek imħallef qatta xi ħaġa b'dal mod, mela li ieħorek se jagħmel, ieħorek se jagħmel. Aħna le, jekk għandek għaxar imħalfin. Jistgħu jinterpretaw liġi, ġifieri aħna issa niġu ġifieri l-argument biex nagħtu ċertezza legali lit-tabib u lill-omm li minħabba ħajjita u issa mhux saħħa, ikollha bżonn tabortixxi t-tarbija. Allura aħna biex nagħtu dik iċ-ċertezza. Li inti taqbel magħha? Jekk għandek il-ħajja tal-mara. Tal-om. Ta' żgur. Jiena nirraġuna u qatt ma kelli ixxu fuqha din. Jien nirraġuna jekk għandek mara li żviluppa la kanser waqt itqala. U din bil-kimoterapija, allura di se tfiq, se timmaneġġja dak il-kanser u allura mhijiex se tibqa' fir-riskju għal ħajjita. Dik għandha tingħata l-kimoterapija. Iva, tħatitlef it-tarbija. Imma inti salva l-om l-ewwel, ġifieri jien dik għandi diffikultà ta' xejn, fejn għandek dal-ftuħ kollu. Ir-ruħ tifhem u kulħadd jinterpreta kif irid. Xi ġifieri, la terminu, la saħħa miftuħa beraħ, jekk nabdu d-definizzjoni tal-laqda dinja tas-saħħa. Meta ngħidu saħħa, qed nitkellmu kollox prattikament, ġifieri. Li tagħmilha astratta ħafna liġi bi speċjal indirizza żewġ affarijiet. Tista' terġa' tella l-liġi tal-Ingilterra. Ħafna mill-aborti daw 98-99% li jsiru taħt ground C li hija that the pregnancy has not exceeded the 24th week. Dak huwa l-Ingliżi. Eżatt, għax peress li inti għamilt speċjal din komparajtom biex nixtieq nagħmel di sottolinja Ikkomparajt. Li r-raġuni hija mental health. Il-kwistjoni ta' 98% of mental health. Però it's not grave mental health, the distinction is here li in the UK dawk il-98% ikunu under 24 weeks. U it's not grave mental health, it's just mental health. Ġiri inti mort u għatlu isma għandi l-ansieta u ħana il-baby. Mela għandi raġun, mela ninterpreta l-affarijiet dal-mod jien, ħanajlek għalfejn, John, ħanajlek għalfejn. Għaliex, aħna, what is grave? Jien nistan, ġifri xinu serju, jien, kif ħat interpreta il-psikjatra tal-gravità ta' problema ta' saħħa mentali. U di bdiet laqt, meta qbadnija dil-konverzazzjoni, li jien nista' mmur għandi psikjatra u ngħidlu isma' ngħidlu jiena għandi depression, laqas nafsa naqbad nagħmel, ħammur naqbes. Għas għandek mistoqsija, gravi żgur, qed ngħidlu ħammur nagħmel suicidju, għax għandek suicidal ideation, ġifieri tista' ma tkunx pregnant, jekk inti tirrifletti suicidal ideation, nieħdu l-passi aħna f'dal pajjiż walla għarż ma jkunx qed tifhimni x'ridna. Ġifieri min se jiddeterminat il-gravità? Jien nista' nkun qed niffejkjadi. Fil-fatt jien laqatni kumment li għamel il-Prim Ministru meta kien qed jitkellem f'intervista ma' Mark Lawrence Zammit kuljum Mark Lawrence tat-Times. Fejn għal Mark Lawrence għamillu l-mistoqsija u s-sikka ftit. U għallu, l-abbużu jista' jkun hemm min jista' jabbuża. Ġifieri. Ovvjament li jista' jkun hemm min se jabbuża, ovvjament maħniex ngħidu li kulħadd ħajmur ħajabbuża. Ma nafux li aħna maħniex għanġlu qaddisin. Ġifieri f'kollox fil-ħajja, ġifieri mhux dibiż, imma fejn tidħol il-ħajja ma nagħmilx kemm nista' jkun jiena l-affarijiet ċari biex l-abbuż niprofa kemm jista' jkun neqrdu. Ġifieri aħna. Li hu interessanti li fil-kodiċi kriminali ġieli ntużat il-kelma gravi
Sewa. Fil-kodiċi kriminali jekk nikser subajja, jiġifieri jien u inti, kellna xi ngħidu u inti tajt għamiltek il-qatt niksirti subajja għax hemm ksur ġejt gravi, grievous injury. Right. Mela, Ġifieri noqogħdu però l-importanti il-gravi. permettili. Skont is-sijop ġifieri aħna daw id-definizzjonijiet jeżistu fil-liġijiet tagħna. Però meta niġu għal grievous bodily harm, il-kelma gravi, l-ewwel tissemma fil-liġi, tajt isma' inti tista' tiġi mixli li weġġet xi ħadd u kawża ġrieħi gravi, però mbagħad hemm definizzjoni vera ċara ta' xi ġifieri gravi. Sewwa li hija hemmhekk a bodily harm is deemed to be grievous if it can give rise to danger of loss of life, any permanent debility of the health or permanent function debility of any organ or the body, any permanent defect in any part of the physical structure, and the list goes on and on and on and on. So it's very defined. It's very defined. Allura, it is defined. Tal-abort, għalfejn id-definizjoni mhux qed isseħħ. Jiena dik il-mistoqsija tiegħi. Ġifieri jiena John. Jiena dem qed nisma' lill-politiċi tagħna, il-leġislaturi qed jgħidu leta mhux qed nillegalizzaw l-abort. Mela jekk m'aħniex nillegalizzaw l-abort, xi problema hemm biex aħna nagħmluha ċara din l-emenda. Dejjem qed jingħad li bida biex nagħtu ċertezza legali lit-tabib u lill-om. Sadattant jaqbżu t-tobba u jgħidu aħna ma tlabniex ta' din iqalu l-mam, ma tlabniex ta' din. Però kien hemm judicial protest ukoll, il-mam qalet ħaġa u bad kien judicial protest ta' xi 135 tabib li qalu li jixtiequ. Tobba. Il-mam eluf għandna tobba. Ma ngħidlekx il-figura eżatt, forsi ma nafx jistgħu xinsibu kemm għandna tobba ġo dal-pajjiż. Hemm reġistrati fil-mam, jiġifieri hemm ħafna aktar minn miegħu. Mhix qed ngħid ninjoraw x'qed jgħidu dawk, jiġifieri x'qed jgħid dal-miegħu dan għax aħna rridu nisimgħu il kulħadd. Però jekk il-mam li tirrappreżenta l-eluf tat-tobba. Sewwa hemm u qed tgħid isma'na di ma tlabniex ta'. Anzi qalu wkoll di se ddaħħalna f'iktar diffikultajiet. U mbagħad żuddu l-biċċa l-oħra jekk il-gvern tiddaħħal l-abort allura min sort of min qed iġbina. Jiġifieri hemm ħafna. Jiġifieri dawn dal-ħafna calls li qed isiru minn kwartieri differenti, dal-ħafna mistoqsijiet li qed isiru, x'hemm ħażin li l-ewwel nett anke din, jiġifieri x'hemm ħażin li l-gvern jgħajat l-stakeholders kollha li qegħdin jitkellmu poġġi bil-qeda magħhom jismagħhom milli noqogħdu nitkellmu at the top of our heads jew over the heads of everybody. Da li bdejna ngħidu fil-bidu ta' dialogu għaliex ma kif qed nagħmluh id-dialogu hemm poġġu bil-qeda x'fiha din. Jiġifieri ma naqbilx miegħek John. U jiena b'daqshekk x'fiha billi nitkellmu għadi. Nistgħu nibqgħu naqblu mbagħad li maħniex qed naqblu. Ma jimpurtax. Imma tal-anqas tkellimna, mhux jiena noqgħod ngħajjat min-naħa l-oħra biex tismani inti u inti tagħet u qatt ma naqgħu ma niġu flimkien biex niddiskutu mod ċivili u mod tan-nies, ħalli ma jkunx ukoll u wow terġa' taqqat ma dak li jedna. Ek b'dal-mod, meta qegħdin nuru ġifieri il-leadership tal-pajjiż qed juri li qed jiddiskuti. Allura anke s-segwaċi mhux immorru fuq is-social media u joqogħdu jinnaf għax qed jifhmu qed jaħsbu jinnaf ma jitkellmu b'ċertu mod fuq in-nies li għandhom fehmiet differenti. Għandek katina ta' affarijiet. Ma taqax mal-stakeholders? Le, not that I know of, no, not that I know of. Naħseb kieku kienet tkun fil-medja. Kieku dana. Ma l-maħċej fil-medja ma nafx. Le, jena informata għansi li kienet inbatet ċitra, ġifiri biex isser meeting u dal-meeting. Imkien ma jirriżulta li sar. Ġifiri jalla il-taw imma kieku naħseb. Il-problema li jgħet xorta tibqa biex ta' mux il-barometru ta' dispozizjoni tiegħi fej nafet inkejlu jiena naqbilx mal-abort fl-ċirkostanzi, eċetera. L-ikbar problema li kif li qed nitkellmu fuq xi ħaġa li d-definizzjoni tagħha ma fimniex, allura għandek pajjiż li qed iwieġeb kulħadd qed iwieġeb mistoqsija differenti. Għax
fehmna dak li ridna minn dik l-istqarrija. U fil-fatt tkellimt ma' ħabib tiegħi li l-fehma tiegħu hija li għandu jkollna l-abort ta' Malta f'ċertu ċirkostanzi anke mhux biex jissalvagwardjaw biss il-ħajja manka biex jissalvagwardjaw ċertu momenti gravi ta' saħħa. Imma x'inhu huma dawn? Eżatt, huwa għalhekk issa da professjonist. Eżatt, dik il-mistoqsija. Ngħidu jkun hawn xi tip ta' imma x'inhu huma dawn? Eżatt, huwa propona mela propona li tiġi pegged speċa ma he wasn't with like great conviction proposing. Per eżempju, mela il-pressjoni għolja, sorry, tajtek, mela l-pressjoni għolja hija xi ħaġa li mhijiex xi ħaġa sabiħa jekk inti ma titrattajiex. Inti tista' tkun tqil imma jekk ma titrej kollok pressjoni għolja jalla ma jkollok qatt. Jekk ma titrattajiex inti qed risk. Ġifieri biex dik heart attack, ma tridx wis. Ġifieri pressjoni għolja hija a grave situation of health, however that can be treated. Dik tista' tiġi maniġjata u ħafna drabi jkollok dil-fluctuation fil-marat ilha. Dik il-proposal tiegħu tgħid li x'taħseb il-proposal tiegħu il-proposal tiegħu kienet li nippeggjaw il-kelma gravi ma' dan l-elenku tal-World Health Organization li huwa the International Classification of Disease Index. Disclaimer, ma għalix b'xi konvinzjoni ta' barra minnaw, però qal li din taf tkun mezz li anka li bħala professjonist tissalvagwardjani biex jankun naf jiena meta nista' nirreaġixxi u kif biex ta' mitluf ħafna. Forsi naqra biċċa evidenza oħra jew forsi idea oħra jiena sibta fil-Abortion Act tal-Ingliżi. Li fl-Abortion Act tal-Ingliżi miktub grave permanent, right? Grave permanent damage to the health, etc. etc. Permanence diġà qed issit li saf ieħor ta' kjarezza. Sewa, xaġa permanenti, per eżempju, kella ħabba tiegħi jiena li din meta qablet ilha kella problemi ta' zokkor u kienet sa tama u għamit. Sewa, that's permanent damage. John fil-verità jaħseb li kella dil-ma partikolari kella jkollha l-fakultà tal-abort. Ma ħsibx li kella tgħix ħajta nieqsa mid-dawl. But that's my opinion. But we don't even know if that's what we're discussing. That's my problem. Mela fuq xhuma rimanjum sieħu. Kulħadd jgħidak, jiġifieri imma xemm ħażin li ħaġa bħal din li qed tmiss valur li għal sekli sħaħ dal-pajjiż dejjem upheld. Jien ħanitkellem jien. Jien I'm always proud to be different. John, jien ma niddeja xejn. U qatt ma ddejjaqt laqqas meta kont inkun il-Council of Europe ġo l-Assemblea xerba mitruħ. Kulħadd jivvota favur daw it-tip ta' mendi u affarijiet li kienu jinqala. U jien nivvota kontra. U nitbissem lil kulħadd, so everybody, kulħadd għandu dritt ikollu l-fema tiegħu qatt ma stħajt jien. Jiġifieri qatt ma stħajt għax dan hu valur li ma nistax ninjoraħ. Jiġifieri hawnhekk jiġifieri qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa li ħadd tibdel is-setta valuri tagħna bħala poplu. Allura m'għandux ikollna diskussjoni matura, diskussjoni fejn għandna l-informazzjoni, diskussjoni li nżommu għalilien mill-partiġjanizmu li ma noffendux għax anka din Marija Santa. Kwistjoni u anka fuq kwistjoni bħal din ikollna dal-għaddej ġol-Parlament u qed nitkellem ġixnaħat. Ġifieri maħniex kapaċi nolew il-fuq ftit fil-mod ta' kif aħna niddiskutu bejnietna xi ħaġa li għal mhux għexieren, aktar minn għexieren ta' snin dejjem konna marbutin magħha. U għaw ħafna nies mhux jitkellmu, ġifieri John. Għaw ħafna nies li għadhom ma femmux. Ġifieri fuq xiex qed nitkellmu, ġifieri anke nies, anke aħna stess qed ngħidu ma' din xiex what. U hemm ħafna nies hemm barra li qabdu art ħanejdu hekk dwar xiex għaw diskussjoni nazzjonali. Mbagħad għandek ħafna nies li għandhom il-fema u mhumiex jitkellmu u and they are very kif taqbad tgħidtaw passionate, ġifieri passionate about it, ġifieri naf ħafna nies ta' kull kulur politiku. Ma naf ħafna nies ukoll ġejjin mill-kamp laburista.
li min ġej fudneja jgħid li jimbħalek naħsiba, min jibat li xi messaġġ jimbħalek naħsiba. Jiġifieri għaw element ta' kwiet fuq għadi. Issa ma mmurx fuq surveys xjentifiċi, jien nimraħ ma' ħafna nies u ġifieri bil-kwalitattiv inti. Qed tifhem ġifieri wieħed, I think we owe it lil dal-poplu li aħna nifmu eżattament x'qed jiġi propost. U wkoll tingħata l-informazzjoni eżatta ta' f'dak il-kontenut vak li għandha din l-emenda x'qegħdin nfissru. Hemm mbagħad biċċa xogħol li din laqqas qed niddiskutuha u ħanerġa' qed diġà ħanerġa' nirrepetiha. Il-qorti tagħna m'għandix id-dottrina tal-preċedent. F'jekk għandek għaxar imħalfin saħħa tal-argument, jistgħu jaqtaw bil-mod kif qed jaraw jinterpretaw huma. Tajli allura hekk daqshekk miftuħin jista' imorru għad-dibattiti parlamentari, ma kid-dibattiti parlamentari tagħna ma mhux se jkunu ta' ċerta livell, anke hemmhekk ma jistgħux jistrieħu. Aħna nafu, ġifieri kellna każijiet serji ħafna ta' xi ħadd jinnaf pedofilija, dak jieħu tant pena liħor jieħu oħra differenti, każijiet ta' violenza domestika, min jieħu ħaġa, min jieħu oħra. Għax dik hija id-dottrina tagħna, id-dottrina ta' bla preċedent. So meta inti għandek emenda li qed titkellem fuq dal-valur tal-ħajja li huwa tant sensittiv, tant hemm ixu etika kbira fiha din. Allura ħalliha miftuħa beraħin. Kif tista' biex imbagħad inħallu għall-interpretazzjoni il-leġislatur jagħmel il-liġi. Suppost il-liġi qed hemmhekk bħal għodda għal nies biex ikollhom ordni soċjali tagħmel sens, biex ikollhom mod ta' kif jgħixu aħjar. Però mbagħad l-interpretazzjoni ta' dik il-liġi unfortunately ma jagħmilx il-poplu, jagħmilha l-ġudikant u tagħmilha l-qorti. So hemmhekk hemm ixu oħra li sallum għadha kważi laqqas ġiet fil- Però meta mbagħad tara pereżempju il-liġi tal-Grievous Bodily Harm, il-ġudikant hemm numru ta' parametri sa fej jista' jinterpreta mhijiex daqshekk suġġettiva. F'dan il-każ hija suġġettiva ħafna. Mhux hekk, di timmerita li mhux noqogħdu fuq interpretazzjoni ta' parti oħra tal-kodiċi kriminali. Le, għal-ħares nagħmlu mhux possibbli li jsir hekk, mhux qed ngħid li possibbli. Aħna rajna l-ħtieġa. Anzi trid tiġi definita bħala parti minn din il-kodiċi. Aħna John, rajna l-ħtieġa li niddefinixxu l-femiċidju meta kellna l-omiċidju. Li niddefinixxu l-femiċidju li għamilna sew u li nżidu anke l-pjena. Ġifieri fl-istess kodiċi kriminali qegħdin għandek atti kriminali diversi li kollha qed ikunu defined jinnaf pjena mod. Allura din Marija Santa ma timmeritax li tkun ċara di għanna x'hekk jixraqlu l-poplu jkun hemm eżattament għal xi se jiġi leġislat fismu, tinsiex. Il-Parlament huwa rappreżentanza tal-poplu. Ġifieri min qed jilleġisla hemmhekk qed jirleġisla fismek u fisem kulħadd. Allura m'għandniex ikollna dritt nkunu nafu preċiż x'hemm fl-intenzjoni tal-leġislatur, m'għandux ikollna l-informazzjoni kollha. Din siwa l-iktar issue importanti f'din l-affari kollha. Għastaf kemm intqajt ma' nies jgħidu li qed joffendu l-intelligenza tiegħi. Għaddej minn fuq rasi. Għax anke din ejja ngħidu ma importax. Naf għandna partit politiku fil-pajjiż li tdaħħal l-abbord, ma fiha xejn, ġraw mladijiet oħra. Sewwa ġifieri dik fehma imma tal-inqas ikollok mandat elettorali ukoll fuq għax hemmhekk għandek qalba. Ġifieri mhux qed ngħidu aħna se ndaħlu jien naf se nilleġislaw fuq xi ħaġa. X'qed jinċentiva taħseb il-gvern li jfassal emenda daqshekk enigmatika? Nkun preżuntuża jekk ngħid naf, ma nafx. Nafxu. Ġifieri, u mhux se nagħmilha tal-preżuntuża żgur li ninterpreta jew nkella ngħid hekk nassumi. Mhux lok ta' assunzjoni din jew preżunzjoni żgur. Ġifieri qatt ma kontemplajta? X'jista' jkun li qed iwassal? Fehmiet ma jkollokx. Ma mhix ħaġa nista' nixxerja publicly, xi ħaġa li naħsibha u nirrifletti, imma ma sax nasal konklużjonijiet. Publicly ngħid jien l-affarijiet li jiena konvintaw ċerta minnhom. Mhux
assunzjonijiet. Għax ma namil ġit il-diskussjoni, żgur, ġifieri kwalinkwe dana. Għax ma trid toffend il-ħadd. Iva, jien naħseb li din. Imma nis li fil-sens li jena ħosni naqra offis minn dil-emenda, allora ma tantx niddejja wis li noffendi l-min qed joffendi l-intelligenza. Ma jiena mhix dat-tip. I don't stoop low. You tell me I stoop low? Le, you might too, jekk inti toffendini lili. Le, noffendi fil-sens ta' ngħidlek isma' bro, nafeżax inti tagħmel dan. John, jien, jekk inti hawnhekk tiddeċidi tinsultani. Jekk se ninsultak lura mela jiena. Jiena ma nagħmilx hekk. Ġiru batejt ġifieri għali għadin, imma nipreferi dik. Imma meta xaħtet jinsultalek l-intelligenza ma tasibx li tajjeb li tarfu li taf. Jiena tkellimt fuq valuri u tkellimt fuq kif naħseb. Ġifieri, imma mhux ħan noffendi ma tarax. Le mhux toffendi fis-sens li tajt isma' jiena naħseb li inti qed is-suppożizzjoni tiegħi hija li inti qed tagħmel hekk fil-fem tiegħi hija li da min qed jilleġisla qed jipprova jinoġob mal-progressivi għax bħalma nafu iż-żgħażagħ huma iktar liberali, iktar progressivi u iktar speċa jixtiequ l-abort. Huma wkoll il-cohort li aktar ma jmur anqas qed jivvota. Fl-istess ħin l-istess partit ma jridx ixellef mal-hardcore laburista għax jiena nemmen li l-hardcore laburista huwa l-biċċa kbira tiegħu kontra l-abort, allura juża dal-lingwaġġ vak li jista' jistaħba naqra warajh u fl-istess ħin jagħtix jifhem li isma' I'm on your side, bro, but I'm also on your side. U ħoloq pudina. That's my... Jista' jkun. Jili jdejjaqni dal-ħafna kliem interchangeable. You know, ħajja, saħħa, qed tifhem fetu mhux tarbija. Dak id-dejjaqni ħafna. Ġifieri jettu nibqa' ngħidu. By the way, kont qed nitkellem ma' ħabib tiegħi li jaħdem huwa avukat u avukat bravu ħafna. Għal-isma' bro, għalli din il-liġi għas hija prosecutable ta'. Għatlu xieġviri, għalli għax tant hija vaga li jekk inti tressa il-xaħat tagħmel prosekuzzjoni u taqtaħħa kontrih, u żgur jista' jappella l-European Courts of Human Rights, Article 6, li tajt you are in breach of my human right for a fair trial because the law just doesn't make sense. Għalli, that is actually what they're putting through the system. Imma laws shouldn't be like that too. Ġifier kista jkun il-liġijiet għandhom ikunu kif taqbattajt. Liġijiet huma hemm għodda n-nies. Mhumiex qegħdin hemm għall-leġislatur. Ġettajt li qed tissuspetta li hija apposta qiegħda hekk jew jiena minn ħati apposta jiena naħseb li apposta qiegħdek li hija li l-leġiżlazzjoni min qed jilleġiżla mhux qed jilleġiżla b'konvinzjoni morali imma qed jilleġiżla bħala PR stunt. That's not to say li hemm nies fuq il-pro-choice li huma vera nies ġenwini u jixtiequ, eċetera, eċetera, però min qed jikteb il-lingwaġġ jew qed jiġi kontrollat minn nies li jgħidu l-isma' ndaħduh dal-abort ma nxelfuhiex mal-hardcore. Ħabba responsabilità qed ixejru responsabilità. PR, bro, PR. Ovvjament, jien ġomma li qed nagħmel suppożizzjoni tiegħi jista' jkun li għandi żball. Ma naħsibx. Mela, xem dwar... Ma nagħmilx daw suppożizzjonijiet. Xina ma rridx naqaf il-frejl tal-parti political, jien ma rridx nkun partiġjana. Jiena dejjaq il-partiġanizmu ġon dal-pajjiż. Mhix ħaġa parti. Billi nagħmel kritika x'ħadd li huwa parti minn partit ma jfissirx li jiena partiġan. Jien qed ngħid jien kif inħossni. Ġbirek naqaf dal-xajdulu, ħan ispiċċa ninqabad peress li iva, hemm stanza partiġjana issa. Din ma baqgħetx diskussjoni nazzjonali li qed inħarsu l-oġġettiv, din saret issa ixxu tal-partiti. U di kien object nidħol fiha. Ġifieri m'għandix diffikultà jekk hemm ixxu ta' li tagħmel sens għal-finiet ta' valuri tiegħi ġew minn xi partit li ngħid isma' imma din l-ħasra tagħna li kollox nagħmlu party political. Le, this merits a national debate.
an informative one. You know, ġifiri kollha il-bażi ta' informazzjoni u kollox. Però fuq il-fringes tad-dibattitu jeżistu nies ukoll li ġifieri anke minnu pro-choice u qed jappoġġa l-emenda li mhux neċessarjament parti mill-partit. U hemm ħafna nies nu maħbib tiegħi u nirrispetta immens, jiġifieri mhux qed ma nafx il-kulħadd imma definittivament hemm ħafna nies li għandha ħafna rispett, jien ħdimt magħhom mill-qrib u dejjem naspira li nerġa' naħdem magħhom mill-qrib fuq affarijiet oħra, ġifieri assolutament u mhumiex ġejjin minn party political stances. Naqblu li il-blanket ban ma kienx tajba. Kif? Naqblu li il-blanket ban ma kienx tajba. Blanket ban? Il-blanket ban on abortion, no abortion whatsoever, as a law, ma kienx tajba. Aħna kellna prassi li dejjem tħadmet fejn hemm ir-riskju l-ħajja tal-mara, bla dubju ta' xejn, ma il-ħajja tal-mara il-ħajja tal-mara tiġi l-ewwel. Ħanatik eżempju din ħadd il-permess biex ngħidha l-biera. Ħabiba tiegħi daqs it-tifla tiegħi din 30 sena għandha. U dinna earlier this year inqabdet ilha u like 3 months into her pregnancy. Niftakar iċ-ċempilli, tibki kemm tifla fuqtet ma tafx ġarajjin. Qalt li għaliex il-baby mill-ultrasound sabu li għandu problemi serji. Għaltlu qed jgħidu li this can turn into riskju ta' ħajti u qed jgħidu li biex immur ħalli tabortixxi t-tarbija. Ma terdejda, ċirdi mhux marreġa klinika privata. U jiena qalt li jien marreġ, qalt li marreġ nagħmilha din, għedtila ma hi għedtila għandha ġiex titfal ora, għedtila sabiħ, għedtila diħa tkun importanti inti, tittara kollox fil-mizien, se tagħmel tirriskja titlef ħajtek u t-tarbija ħadd intilef u ħadd allura dok ħaġġib ġiex titfal orfini. U meta realize li kienet ħafna iktar deep il-ħaġa għalija, ġifri iktar hija xi ħaġa spiritwali u għattila murħu parir spiritwali. Għalt li ġaħattu. Għattila x'għalulek. Għalt li kif qed tajli int. Insomma, baqgħet titrateni u ma marritx u wara xarejn kella jew xi xahar reġa' kella ġajdulu instabli she wasn't at risk fil-verità. U bdew jgħidula issa teħles kmieni, qed set il-baby se jitweled u jmut. U fil-fatt meta kien qed iqarreb it-term isu xi 3 weeks before għajtula biex teħles qabel. Niftakar lejlit li suppost tmur iċ-ċempilli kien Sunday, għax on a Monday kellha tmur, u qalt li min issa mur. Għattila, imma jek qed jgħidulek hekk jien. Sa ta' tindim qed ninkwita għaliha jien. Qalt li l-baby għadu mhux les biex jitwielet. Il-baby għadu jagħti, insomma, etc. Fidea. U fil-fatt marret fl-eluq tat-term di. Fl-eluq tat-term marret. Il-baby twielet, satejn. Bomu missieru miegħu, da satejn. Ġran kastan għana emozjona ruħi. Jien mort il-celebration of life. U il-paċi li għandhom daw in-nies huwa straordinarju. Aħna jien waqaft nibki għax ngħid il-verità l-ewwel xoklaħat kif rajdan it-tabut ta' skaxxa ta' zarbun. It was like kien xokk fis-sistema tiegħi. Knisja ma kulħadd jibki u flok nikkonfortaw magħna, jikkonfortaw lilna. Ġifieri dak kien proċess. Ġifieri il-pariri, mhux il-pariri, it-ħeġġeġ minnaħa tal-professjonisti mediċi kollu kien hemm biex jiteħles. Ġifieri tabortix it-tarbija. Però, ġifieri dali aħna qegħdin ngħidu li għax ma nistgħux nirriskjaw li l-tabib jiġi proċessat bil-qorti, il-logħom ma tiġix proċessat bil-qorti. Dil-prassi dejjem kien ġiet segwita u ħadd qatt ma ġie proċessat. Issa min qed jgħid li kien hemm diffikultajiet. Jiena tubiesa sal-lum għadni ma fimx. Però given ejja ngħidu hekk. Għax aħna jiena I am all for legal certainty. Fiha din u taf għalfejn John. Għax illum għandna nies nafu li ħanajtek li qed jirraġunaw. U jista' jiġi għada fil-ħodu. Jew jien
jisparkjaw l-wires u rrit niproċessa kontra xi ħadd. Yeah. So bil-legal certainty jekk ma jistgħux nieħdu dak ir-riskju. Ekku. Jiġifieri blanket aħna- ban ħażin. Kif? Il-blanket Le, ban ħażin fejn li jidħol l-prassi tiġi ir-riskju leġislata. Tal-ħajja tal-mara jien inħoss laqasaw diverġenza fil-pajjiż. Qed ngħidlek jekk f'każ ta' cancer, kif tistanti l-ewwel il-ħajja li diġà għandek u trid tissalvagwardja. Imma għal saħħa li tista' tiġi trattata u immaniġjata. Kif inti ikollok tarbija u lissa qed ngħidula fetu f'kull żmien li mhux il-każ, sewwa allura nabbortu aħmel aħna għandna birth rate mill-inqas tal-pajjiż. Aħna l-inqas fl-Ewropa li qed ikollna tfal. Għandna nies li qed imorru bil-mijiet flus kbar, eluf ta' biex jaddottaw. Ġifieri, hemm modi ta' kif inti jekk jinna fit-tarbija ma tiflaħx għaliha u ma tixtieqx u ma tridix, ma mhux taqtolha. Ejja ħanna hemm l-element tal-adoption, hemm ħafna affarijiet nistgħu nagħmlu. Fil-fema tiegħi, jiġifieri tal-ħajja hija ovvja, hija evidenti, però mbagħad hemm ukoll istanzi fejn is-saħħa tal-om ukoll għalija tuħu preċedent. Meta jkun hemm ħwejjeġ li huma permanenti bħalma semmejtlek l-ewwel il-ħabba tiegħi li għamiet, fil-każ ta' stupru li jikkawża PTSD, hemmhekk ukoll hemm ċertu stanzi fejn naqbel. Imma mbagħad hemm ovvjament hemm divergenzi oħrajn. Xem mill-każ jew mill-argument ngħidlek ta' nies pro-choice li inti taqbel miegħu? Dependi, għax jintqalu ħafna affarijiet, ġifieri. Mill-ismajt. Ħanejdu hekk moviment pro-choice. Moviment pro-choice m'għandux stanza waħda, ġifieri jekk titkellem ma' xar minn nies li huma pro-choice, probabbli jgħidulek inti pereżempju f'dal każ qed tkun pro-choice fuq din u din. Qed ngħid sew jekk nintaqa' ma' 10 minn nies pro-choice jgħiduli probabbli 10 verżjonijiet. Ġifieri again, mhux ħanajt jiena li jinċerta żgur fuqha fejn hemm il-ħajja tal-mara trid tkun salvagwardjata. Jien I'm not for sure ma rridx nirriskja li noqtol tarbija għal xi ħaġa tista' tiġi trattata u mmaġġjata. Bla dubju ta' xejn anke l-post traumatic disorder ukoll tista' tiġi trattata. John, jiġifieri jiena lija l-ħajja hija importanti. Il-ħajja tal-mara u l-ħajja tat-tarbija huma importanti ħafna. Ħafna, ġifieri ma nistax nilabbihom dawn. Okay. So, ma dik grazzi ta' dak il-part ta' konverzazzjoni, ħannissel ideja oħra u ħsieb ieħor li qed nieħdu bil-mod li nikkonversaw ma' xulxin bħala nazzjon li aħna nazzjon irrabjat. Riċentament il-Gallup li għamlu daw il-polls ma' dinja kollha għamlu dan is-sondaġġ u konkludew li aħna l-iktar pajjiż irrabjat fl-Unjoni Ewropea u aħna l-iktar pajjiż inkwetat fl-Ewropa kollha, ġifier fl-istati kollha anke li lejn mill-EU. Kif wasalna għalfejn? Naħseb jista' jkunu diversi affarijiet. Naħseb hemm l-ixju tal-ambjent waħda minnhom. X'fi aħna ma tantx għandna ambjent, mhux ma tantx għandna, m'għandniex ambjent li inti you can distress. Għandna ġifieri qed nitkellem għat-tfal, għaż-żgħażagħ għall-kbar. Pereżempju jiena inħin kollu nisma' minn it-tfal mhux illum, snin kbar ilu. Kil kemm għandna bżonn spazji, ħodor biex nirrilaksjaw. Tfal, ġifiri qed nitkellmu mhux tfal. Qed nitkellmu tfal as young as 4, 5 years, 6. Ġifiri snin bikrin qed nitkellmu. U mbagħad ovvjament l-affarijiet jibdew jiġu artikulati iktar. Ġifiri jiena li nagħti waħda mill-ewwel raġunijiet hija dik. Bad għandna li xi tal-work-life balance ukoll. Waħda mill-affarijiet li qed joħorġu ċari jew ħarġu ċari anke minn xogħol li qed tagħmel fondazzjoni il-Malta Foundation for the Wellbeing of Society hija l-Wellbeing Index.
li qed jiġi led minn il-Principal Investigator Dr. Mari Brugulio. U fost l-affarijiet li nstabu hekk mill-initial findings hija li il-work-life balance hija fattura l-well-being, you know? Ġifieri kien hemm minn statistika li konna tlabna biex tiġbor l-NSO, ħarġet ċara din. Ġifieri aħna isna kif ngħidu bil-Malti, aħna isna mġiena niġru minn oġġett tal-ieħor u bilanċ prattikament ta' xejn għandna. Għandna issa sitwazzjonijiet fejn anke tfal toħodhom il-breakfast club, joqogħdu l-ġurnata tagħhom ġol iskola mbagħad tiġborhom fl-5 ta' wara l-offsinar minn ġol Club 316. Ġifieri dat tfal prattikament qed irabbuhomna dan mbagħad inti tieħu tfal u tiġri biex tagħmel l-ikel u tiġri biex tagħmel iċ-ċors l-oħra li għandek bżonn id-dar, it-tfal irid jintefgħu jagħmlu l-homework b'xi mod, taħsilhom jieklu pup ġos-sodda. Dik xajji. Ġifieri aħna rridu hawnhekk fil-fema tiegħi għandna bżonn ta' riflessjoni nazzjonali, ġifieri dak tip ta' statistiċi dwarna. Daw jien jinkwetawni, imma jinkwetawni għax jista ma tantx intuhom. Namlu 4 tim sensazzjoni, tal-poplu Malti qed jinstab u nifqu hemm imma kemm qed nindagaw għaliex. Għax l-istatistika għalhekk għandek bżonna inti li biex inti di tieqgħod opportunità biex tindaga fil-qiegħ. U direzzjoni ta' fej trid. Mhux hekk. U jiena fil-fema tiegħi hi opportunità allura ta' riflessjoni fonda ta' x'qed jiġri imma wkoll biex tinforma l-policy. Jiġifieri mhux tip ta' policy tista' timmaġna li jgħinu il-work-life balance għax fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja tola. Għandna bżonn policies li jkunu li nitilqu mill-punt ta' l-ewwel nett jiġifieri l-work-life balance ta' xi ħadd low income hija ferm serja minn xi ħadd li hu komdu, ġi financially komdu jista' jimmaniġġja l-affarijiet ferm aħjar. Ġifieri dik number one għalija il-policies irid jitlaq mill-punt ta' saffi tisfel sewwa ta' soċjetà tagħna. U hemm l-ewwel ma inti trid tindirizza għax meta inti tolli minn isfel, qed tolli l ta' fuq ukoll, mhux bil-maqlub. Ġifieri għandna ħabta da żmien li nibdew narsu minn fuq għal isfel. Le, minn isfel hu. Int meta tolli minn isfel, tela kulħadd miegħek. Jiġifieri, allura l-ixxu tal-work-life balance iridu nagħmlu minn aspett ukoll ta' income, disposable income tan-nies, jiġifieri u again, jiġifieri tħares lejn is-saffa t'isfel, irridu nħarsu lejha wkoll fl-investiment li qed nagħmlu fit-tfal. Jiġifieri aħna jekk it-tfal maħniex qed intuhom biżżejjed l-istabbilità ta' familja li hija kruċjali din għall-iżvilupp propju sħiħ ta' tfal tagħna, ġifieri kollox jorbot mal-istabilità li qed nagħtu tfal. Allura rridu mhux jiġifieri aspett wieħed, John. Għandek ħafna aspetti u rridu nkunu holistiċi fl-approach tagħna ta' kif niżviluppaw il-policies. Irridu wadba ngħidlek il-komponenti kollha biex inħarsu lejn il-well-being tan-nies. Ġifieri l-well-being mhux qed ngħidu, ħafna drabi ngħidu well-being aħna f'dal-pajjiż u naħsbu s-saħħa. Well-being huwa kunċett multidimensjonali. Ġifieri għandek il-kwistjoni tal-ambjent parti mill-well-being, il-kwistjoni tal-work-life balance bħala parti mill-well-being tiegħek, għandek l-income parti mill-well-being tiegħek, ġifieri hemm dan huwa numru ta' kunċetti flimkien li aħna jekk tassew rid ikollna policies li niddistressjaw, li ma nkunux l-iktar nies irrabjati, li ma jkollniex żgħażagħ li nkollu moħħhom biex jemigraw barra pajjiż ma jiġix lura. Irridu bil-forsi wadbu dan kollu qudiem għajnejna u naraw liema triq dal-pajjiż għandu jieħu. X'tip ta' soċjetà rridu ngħixu fiha. Ġifieri għandna ħafna mistoqsijiet. Dawn inkollu nistaqsihom jiena meta diskursati tiegħi ħafna diskursati mat-tfal u li jinformaw anke x-xogħol li nagħmlu f'dan fondazzjonijiet li jien niċċerja. U anka li jina dejjem ngħid it-tfal għalija u l-akbar espert. It-tfal jitkellmu fuq dan nuqqas ta' il-bit familjali, dan nuqqas ta' stabilità fil-familja jkellmu. Aħna għandna ġabra u dan huwa minn proċessi ta' child participation li konna qed nagħmlu dal-aħħar snin
manifesta tfal li nidew it-tfal stess f'Novembru tas-sena li għaddit propju fil-World Children's Rights Day, 28 November. Hemm 99 proposta. Ġi fuq l-ambjent jitkellmu, sanżit ranka fuq il-proċessi ġudizzjarji jitkellmu. Ta' tsajt tfal xetajiet Tfal id-definizzjoni tal-ġnus maquda. Minn 18 l-isfel, ġi 70 l-isfel, u bażikament. Ġifiri, u jafu x'qed jgħidu, ġifiri, u aħna, per eżempju, da' s-sajfa minna proċess ma' tfal ta' snin bikrin fuq mental health. Ġifiri, anka din, ġifiri, di meta ngħid is-snin bikri qed nitkellmu basically f'dal każ 3-4 to like 6, ġifiri ma normalment snin bikrin 0 to 7 jisu inħarsu lehom. Ġifiri aħna meta qegħdin nitkellmu ma' tfal, it-tfal qegħdin jitkellmu jgħidulna fuq l-issues, ġifiri ta' dilleta, l-issues li għandhom l-ambjent, il-familja. Il-familja, l-annimali, per eżempju, jibżaw minnom, jibżaw jinkwetaw ħafna fuqhom. Ġifiri, anka tfal żgħar at that stage, qed ikollhom ħafna nkwiet. U wow, allura, ir-riċerka qed turina wkoll li ħafna issues ta' saħħa mentali fil-kbar jibdew fl-adolescenza. Ġifiri, riċerka internazzjonali turina din. U allura anka Piaget li huwa developmental psychologist jisħaq li l-ewwel traumi li inti tibda ġarrabhom minn mindu titwielet, jiġifieri developmental psychology has proven quite a lot in this field. U din hawn il-perinatal, il-kwistjoni tal-perinatal mental health. Kux irridu ninvestu f'dil area. Rridu ninvestu iktar. Ma nistgħux nibqgħu għax għandna grupp ta' professjonisti iddedikati u passjonati nistruħu biss fuqhom qed jitolbu iktar riżorsi. Hemmhekk aħna nagħtiqat opportunità perinatal mental health, ġifieri qed nitkellmu minn meta l-om jew il-mara tqila, it-tarbija da mhix imwielda għal meta titwielet u qed nitkellmu wkoll tibqa' sejra bażikament sal-ewwel 1000 jum tat-tarbija. So anke wara jekk ikun hemm bżonn, imma għadna maħniex qed naħduha bis-serjetà di u din ukoll hija parti minn dan ir-riflessjoni nazzjonali li rridu nagħmlu. Ġifieri mbagħad għandek il-kwistjoni ta' anke l-early childhood development and care, ġifieri pereżempju nurseries. Sewwa, irridu inħarsu lejn nurses mhux mill-lenti ekonomika biss, għax meta ġifri di kanna bżonna, ma stajniex nibqgħu ma nagħmlu xejn. In-nurseries, ġifri nara bħala żvilupp importanti ħafna. F'pajjiżna li għandna aċċessibilità hemm l-aċċess għan-nurseries b'xejn child care centers ngħidulhom. Iċ-child care centers b'xejn f'pajjiżna imma inħolqu wkoll mill-lenti biss ekonomika biex aktar nisa jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol u kellna bżonn li nagħmlu din imma il-child care centers. Għalfejn tara dak il-bżonn. Iva, għax il-child care aħna ma stajniex nibqgħu li jkollok 30% tan-nisa biss qed jikkontribwixxu lill-pajjiż. Ridna aktar inżidu l-workforce tagħna. So mhux biss sal-finijiet tal-ġid li nistgħu noħolqu bejnietna bħala pajjiż. Imma policy kontra l-oħra di speċa fis-sens ta' bżonn iktar nisa fil-workforce, fl-istess ħin trid iktar unità fil-familja. So mhux qed ngħid li nisa jibqgħu bil-forsi d-dar. Irid ikoll imma meta inti tagħmel policies, inti ma tisbilanċjax, trid ikollok il-bilanċ. Issib il-kompromess. Kont qed ngħidlek fuq il-child care centers. Tħoss li ġenninna wara l-flus daw l-aħħar 7 snin. Naħseb minna ftit il-flus Alla tagħna. Imma mhux il-każ għax fejn għandek familja bit-tfal. Xi trida tagħmel? Jekk mhux tlaħħaq. Mhux bil-forsi tissib il-part-time, jiġifieri inti taħdem sal-4 mbagħad terġa' tmur taħdem sal-11. U meta tara l-familja, ħafna drabi daw ikunu l-missirijiet li jagħmlu għadin. Sa huma l-missier importanti daqslhom ġol-familja fil-każ qed tifhem fejn hemm ħanajtek xorti ta' għasab wara mbagħad fejn għandek single parent families fejn inti l-potenzjal tadħul f'dik il-familja hija bis-salarju wieħed kemm iktar imbagħad għandek constraints u ta' fuq dik l-om ħafna drabi l-om għalkemm jien naf ukoll irġiel li jmexxu familja waħedhom, jiġifieri single parent family mmexxija minn missier, dawn jiġifieri l-potenzjal tagħhom. Aħna rridu nħarsu u fil-fatt il-faqar
meta narħarsu lejn anka l-analiżi tal-faqar insibu li fejn għandek single parent families, ir-risks of poverty huma ferm akbar. Ferm akbar, kont qed ngħidlek imma fuq child care centers. Jiena ma naħsibx aħna ma nistgħux nibqgħu. Ġifieri ħafna policies iridu jkunu għall-immedjati ma jkollhom it-tul. Ġifieri sfortunatament mhux qed ngħid għall-politiċi Maltin, qed ngħid għall-politiċi kollha. Biex tkun suċċess inti ma tħares fit-tul, tħares minn elezzjoni għall-oħra ġib il-voti u timxi. You know, however il-pajjiż għandu bżonn iktar minn hekk. So child care centers għandna bżonn narawhom bħala l-opportunità li nistgħu again oħra ta' opportunità minn għandek il-perinatal mental health screening u affarijiet ta' dil-kwalità. Imma mbagħad għandek il-child care centers li huma opportunità oħra biex naraw dawk it-tfal u mhux f'sitwazzjoni ta' żvantaġġ, jekk mhux f'sitwazzjoni ta' vulnerabilità, jekk allura jekk qegħdin fi żvantaġġ u vulnerabilità, nafu diġà li meta se jidħlu għal formal education se jkunu fi żvantaġġ mal-kumplament u diffiċli biex jiġu jirkupraw. Issa x'irridu nagħmlu hemmhekk ukollu. Ġifieri, aħna, il-child care centers, perceived minn ħafna li jiswa hemmhekk għandek babysitting center nazzjonali. Ġifieri daw il-child care educators ma għandhom isem partikolari. Li qed jorġu gradwati minn ġol l-Università tagħna, allura l-pajjiż qed jinvesti fihom, qed jinvesti f'dan it-tip ta' professjoni, meta mbagħad jitlu ġod child care centers qed jitqisu qishom babysitters nazzjonali daw. Ġifieri inti daw għaliex daw mhumiex warranted, mhux qed intuhom il-warrant għax mhumiex warranted bħala l-liem. Għax dinja katina fl-iżvilupp ta' tfal. Jiena naħseb li parti mir-raġuni li qed jimxu u jmorru jagħmlu lek sena pedagoġija u jitlu u allura dejjem nitilfu dak l-investiment li qed nagħmlu daw il-professjonisti għax-child care centers tagħna. U dejjem m'għandniex biżejjed u ndaħlu s-supply u ndaħlu hekk u ndaħlu hekk. Irridu ninvestu f'dan l-affarijiet, ma ninvestu b'mod li nagħtu d-dinjità lil min qed jaħdem fis-settur. Ġifieri aħna hemm ħafna affarijiet li rridu narawhom flimkien mod il-pjani tal-policies tagħna tkunu holistiċi. Biex qed ngħidu qed isir xejn tax ma rridx tiftihem li qisu bħal donnu qed irridu nivvintaw ir-rota. Però xi ħaġa ħażina qed nagħmlu. Imma hemm affarijiet. Iċ-ċajta hi speċta il-Malti qatt ma kien daqshekk sinjur u qatt ma kien daqshekk indannat fl-istess ħin. Is-somma ma tagħmilx. Mhux kulħadd sinjur għax il-faqar hu reali f'dal-pajjiż u l-faqar fost it-tfal. Ġifieri ġifieri biex ma nagħtux l-impressjoni jiena pereżempju nintaqa' ma' nies laqas biss laqas jafu. Laqas jafu, jew inkella nintaqa' ma' nies laqas jafu xiex. Laqas jafu li hawn il-faqar. Xejn ishom, you know. Jgħixu f'bozza. Bozza. Jew inkella tintaqa' ma' nies qisu bħal kieku minnu fqir jażel li jkun fqir. Qatt irid nintaqa' ma' fqir sewwa li jażel li jkun fqir. Mhux qed nitkellem fuq persentaġġ żgħir ta' bams dawk mhux fqar. Dawk bams ngħidilhom jiena. Orrajt li qegħdin hemmhekk biex jerdaw it-taxxi tan-nies u dan. Ġifieri jiena mhux għal dawk in-nies, ma nħallatx ħafna drabi again nużaw ħafna affarijiet interchangeably hawn kliem u nħawdu l-beha. Imma jiena qed nitkellem fuq il-fqar. Il-fqar ma jażlux li jkunu fqar. U jisiru fqar għax ma jkunniex policies biżejjed fondi biex aħna ma nħallux in-nies jgħu fil-faqar. Ġifieri il-faqar kif jgħid Mandela, il-faqar huwa għamlu l-bniedem. Il-faqar għamlu l-bniedem. U allura l-bniedem jista' jħollu. Hekk jgħid Mandela. Ovvjament bl-Ingliż nafhom, nipprova nagħmel traduzzjoni. Allura x'tib ta' policies nkunu l-ġenerazzjoni. X'tib ta' policies qed timmaġna biex din is-sitwazzjoni ta' faqar tiġi mitigata? Per eżempju, aħna għandna per eżempju bħalissa, which xaġa sabiħa li aħna għandna gvern li ħaseb biex nagħmlu skemi ta' sussidju fuq il-fuels. Għax kieku aħna minja fil-prezzijiet tagħna bħal taħat ieħor għax ġol Ewropa hemm kriżi sħiħa, prezzijiet l-inflazzjoni ġifieri telet ferm aktar minn tagħna. Però allura jekk qed nagħmlu din, jiena m'għandix nissussidja l-lussu jew dak li nista' ngħaddi mingħajru, m'għandix nissussidja l-fuels jien għal karozzi lussużi, m'għandix nissussidja l-fuel jien għal boats, m'għandix nissussidja l-fuel
għal swimming pools, qed nagħti eżempju ta' ġifi samma tantx ħanider ħelwa, forsi ma minn għandu Le, le, jiena dal-affarijiet. naqbel perfettament Alright? miegħek. Imma għax kieku qed nifrankaw minn hemm, dawk il-familji li ilhom ibatu ma jistgħux ilaħqu mal-kontijiet għal raġunijiet li qed jgħixu b'tant dħul miżeru, daw. U allura jibdew jakkumulaw kontijiet fuq xulxin, daw in-nies kieku jew nissussidjawhom aktar, għax ġifieri noħolqu xi tip ta' energy benefit għal dawn in-nies li qed jgħixu f'dal-constraints sewwa, jew inkella anke bailout dawn in-nies minn kontijiet li forsi ilhom ħafna hemmhekk jiena ċemplu li niesu. Ġifieri nies fqar naf li huma fqar, akkumulaw kontijiet ma sewx ilaħqu magħhom u jaqtawlhom id-dawl, jiġifieri bir-rispett kollu, jiġifieri jiena dik policy fejn inti tista' tindirizza segments jieħ ta' faqar. ċiri, intaf nis li jaqtawlhom id-dawl? U mela. Atroċi, għalla. Atroċi. Meta tqis li l-partiti dawn għandhom miljuni f'dejn, bro. Miljuni f'dejn mal-arms. U Jiena minix ħanidħol fiha din. Le, naf Jagħmlu li mal-partiti. naf li ma Il-partiti nidħol fiha. għandhom Imma żgur li l-arms qed ikun ir-responsabilità inġust. poplu. Żgur għalna. Però skużi, ġifieri jiena għalhekk qed nitkellem ċar. Alright, ġifieri aħna daqskemm għamilna skemi biex ibbeljajna nies li ħarbu mit-taxxi u dal-affarijiet. Allura familja, alright, familja f'ira fil-veru sens ta' ġur ma noqogħdux nagħmlu question marks fuq in-nies għax ma jafux jimmaneġġjaw għax ħafna diskorsi hekk. Alright, le. Inti aħna nafu x'inhu faqar u bniedem biex jista' jgħix. Sewwa ġifieri m'għandniex għalfejn noqogħdu qisna nagħmlu x'investigazzjoni kriminali biex naqdu naf xi baruni ta' xi ħaġa. Nafu u għandna jiena l-ewwel waħda oħra pereżempju. Jien niftakar meta kont Ministru fit-2013 u kont responsabbli wkoll familja kont u solidarjetà soċjali, insomma kien ministeru kbir, kien hemm l-anzjani fih u diżabilità, etc. U dak iż-żmien kont diġà niddiskuti kif nistgħu nagħmlu pereżempju ir-residenza ta' San Vincenz li hija enormi nimlewha kollha pannelli. Sewwa ħalli mbagħad l-ewwel nett nifrankaw il-flus anke mill-kaxxa tal-pajjiż għax qed nieħdu mill-pannelli għal biex tirranja dik ir-residenza enormi dak iż-żmien kien hemm xi 1200 ruħ ġa San Vincenz, llum nassumi li hemm iktar għax kompla kiber. U żejjed, pereżempju, imur u jkun qisu ring fenced. Tajt iż-żejjed li qed indaħħal minn hawn, mela daw ħan issussidja jien il-familji li huma vulnerable u li għandhom bżonn jiena tar-riskju John, ta' riskju ta' faqar jina li għadina ħmerija għax inti ma tmurx fuq il-riskju. Inti jew fqir jew minx. Alright, għaliex jekk inti f'riskju, ġifieri jien nafġi għandek it-tifla qabada rieħ u malaj tispiċċa jien naf għandek xi 40 euros mediċini. Dawk il-40 euros inti tnaqqashom minn x'imkien. Meta tgħix inti bil-qies jekk mhux ukoll bil-minus. Sewa ġifieri tar-riskju jiena qisu daħ fil-wiċċ jina ma nemmix fi riskju jew f'qir jew minx. Alright, ġifieri aħna pereżempju f'dokument uffiċjali li intbagħat Brussels bħala il-National Action Plan għal garanzija ta' tfal li l-Unjoni Ewropea ħarġet, hemm ċaru tont li għandna wieħed minn kull 4 tfal f'riskju ta' faqar. Mela, qabel ma nkomplu bit-taħdida tagħna mal-ħabiba tagħna Merin, fakarkom li dawn huma l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli u għal daqstant nirrakkomanda li tagħmlu użu mill-prodotti u servizzi tagħhom dawn huma Maple, Hungry Hippie, Browns li Julian bħalissa dej bil-Fitbit naħseb għadu l-ewwel ġimgħa. Ekku, l-ewwel ġimgħa. Bissik dak. Le, ma jien daħal fiha b'ambizzjoni kbira u jiena perswas li ħerna xilu. X'inhu lan tiegħu? Taf? Jonqos li jinbena. Naħseb li jinbena naqgħu. Naħseb li jiġi daqs nofs il-bicep tiegħek. Eġbin. It's gonna take a lifetime.
Alright, aktar minn grazzi il-Derek Meets, insomma, għal-min segwi insomma l-proċess ta' Ġiljan, segwina fuq l-Instagram. Derek Meets, Garmin, Kutriko, grazzi l-E-Cabs, Oxford House, kif ukoll Vini e Capricci. Lura podcast. X'inhi d-definizzjoni però tal-friskju ta' faqar? Għandek il-kwistjoni ta' marbuta ma' income. Marbuta. Tista' tella li xi ħaġa jew. Ija tajjeb. Ma jiena ma narhomx. Mela, the survey shows that the number of persons living in households with a national equivalized income below the at risk of poverty line, which is 10,000 euros a year, was 85,754. That's a lot, yeah. This translates into an at-risk ma fis-soċjetà tal-lum 10,000 fis-sena. Speċjalment jekk ikollok il-kera, tkun fil-kera ġifieri. Insomma, ġifieri maħna nafu ġifieri at-risk. Timxi fuq xifer tal-lum. Għajr daw il-policies ta' safety net li qed issemmi li bla dubju ma' policies utli. L-ewwel pereżempju semmejt ma noqgħodux ngħidu li hawn familji li ma jafux jimmaneġġjaw il-flus. John jaħseb li that's a skill. U jista' jkun li inti dik l-skill m'għandekx. Ma rridu ninvestu fit-tfal fis-sistema edukattiva. Biex nagħmluhom jimmaneġġjaw il-flus. Għax inti m'hemmx għalfejn mhux hekk. Jiġifieri għalhekk policies ta' tip jew inizjattivi ta' tip. Le, hawn NGOs li jippruvaw jaħdmu anke ma' l-adulti għal daw it-tip. Imma aħna rridu ninvestu fit-tfal, John. Hemmhekk aħna nistgħu naslu fis-sistema edukattiva tagħna hija fabbrika tal-kwalifiki tal-karti. Orrajt, ġifieri unfortunately ġwajt ngħidha u ħanibqa' ngħidha sakemm tibqa' is-sistema l-għandna. Again, mhix qed ngħid ma sarux kambjamenti imma slow wis. We need action. U rrid ikun pjan. Pjan ċar, pjan ta' implementazzjoni, ġifieri mhux nibqgħu nitkellmu nibqgħu għaddejjin. Qed narak daqshekk appassjonata u daqshekk imqanla. Inti tikkonsidra terġa' tidħol fil-politika? Le. Jiena fil-politika, ma mhux fil-politika tal-partiti. Orrajt il-politika with the small, fil-politika tan-nies. Jien dejjem dik ikkontendejt. Għal dik jiena kont inħossni msejħa għanejdu hekk. Sewwa ġifieri le. Ġifieri politika nagħmel. Ġifieri inti il-partit sibtu għax ma kienx hemm NGO taħseb ġifieri qed ma kienx dik il-kultura. Dak iż-żminijiet qed ngħidlek jien ġej minn familja politika. Ġifieri jiena għalkemm il-papa tiegħi kien at that time qed nitkellmu fuq 50 sena jiena għandi 64. Ma kien ukoll dak iż-żmien delegat tal-MUT għax papa kien għallim. Missieri kien iġib ħafna tfal ġejjin minn familji żvantaġġati u vulnerabbli jgħallem xejn id-dar. Għax għalih kienet iċ-ċavetta ta' kollox għalih, jiġifieri fis-sens ta' dinjità, ta' ħajja ta' kwalità, etc. So ġejja minn dak il-background. U mbagħad dak kien fis-sebgħinijiet sew. U kien ukoll iż-żmien fejn, ġifieri jien niftakar perjodi fejn in-nies tiġi ġifieri nies ħabtunna l-bieb min jitlob flus, min anka jitlob ħobs. U jien tlajt allura f'dal-ambjent fejn ma niflaħx nara il-faqar, fejn ma niflaħ l-inġustizzja tal-faqar, l-ugwaljanza. Ġifieri tkidni għadha sal-lum, ġifieri qatt ma isni aċċettajta fis-sistema tiegħi. Ġifieri jiena nħares lej persuna u ngħid mhix tajt l-aktar. Biex dik il-persuna mhix komda bħali jew mhix qed tikol bħali jew mhix ma setax twassal it-tifla tagħha kif wassalt it-tifla tiegħi jiena. You know what I mean, ġifieri, u allura nħossni ħafna responsabbli rrid nagħmel xi ħaġa. Fimti ġifieri nħossni rrid nagħti. U għalhekk tħall fil-politika. Kif? U għalhekk tħall fil-politika, u evidenti. Fimt għax però wkoll kien żmien meta dak iż-żmien il-Perit Mintoff kien Prim Ministru u kien qed iddaħħal riformi kbar soċjali ġifieri. Ġifieri il-welfare state beda jinbena, jikkonsolida. Kien hemm ukoll żminijiet ta' libertajiet ċivili, ġifieri li bdew fi żminijiet ma tixtarhom fil-kuntest tal-lum fi żmien ta' dak fi żminijiet ta' fejn in-nies u l-Knisja kienet b'saħħitha ħafna fuq ċertu issues, pereżempju d-dekriminalizzazzjoni tal-omosessualità. Qed tifhimni dawn kollha kienu affarijiet li jiena attirawni wkoll allura l-politika u allura consequently għalhekk tħalt fil-Labour Party. Ġifieri għax għalija għalhekk għatlek jien
soċjalista li il-soċjalizmu tiegħi bbażat fuq il-valuri nsara. U interessanti għet għamlu dal-punt, għax jienu niprepara din il-konverzazzjoni, sibt setta mistoqsijiet tijak li għamiltom f'April ta' 2021. Fejn tistaqsijt, those who have the party at heart need to ask, is it a party that is still faithful to its founding principles to support the workers, the poor and the vulnerable? Or is it a party simply mesmerized by any business that comes along? It-tweġiba għal-mistoqsija tijak stess xini? Naħseb il-Labour Party irtiqot attent. Għaxek jibqa sejrek, jitlef il-valuri, il-foundation principles tiegħu. Social justice. Bażikament il-Partit Laburista b'xi 102 snin ilu twaqaf propju għalhekk bħala il-Partit tal-ħaddiema diki. Jiġifieri u l-ħaddiem issa meta qed nitkellem bil-ħaddiem mhux qed nitkellem kontra negozju, kontra dak kollu li huwa leċitu ġenwin u onest. Għalija jiena huwa parti mill-equation tiegħi tal-pajjiż soċjoekonomiku. Imma l-ħaddiem dejjem taħt. Il-ħaddiem dejjem taħt dejjem qed jgħix bil-qies. Sa tant huwa l-mutur, l-magna, ta' dak li huwa żvilupp, ta' dak li huwa ġid li jista' għal-pajjiż għal min qed iħadmu. U ġifieri u dan irtibqa fiċ-ċentru dak li għatlek anke qabel. Għajna lija U tasb il-Partit Laburista qed jitbiet minn din il-policies iridu jkunu dan il-ħsieb. Kull policy li nagħmlu iridu kun hemm mistoqsija u tgħid min ħajgwadanja minna di. U tkun mistoqsija ġenwina. Jekk irridu nħarsu lejn is-saffa tisfel u t-tella minn isfel. Għax ma li t-tella minn isfel jola kulħadd, ġifieri imur tajjeb kulħadd. Jiena dejjem anke meta nitkellem ma' membri tal-komunità tan-negozju, dejjem ngħidilhom bil-faqar ma jmur tajjeb ħadd. Għax hekk inti għandek il-faqar ngħidu. Mela inti il-potenzjal tad-domanda jistaq 100. Okay? Għandek inti percentaġġ ta' faqar, mela inti il-potenzjal ma tilħuqat, il-potenzjal sħiħ tal-100, għax il-fqir ma żdax joħloqlok id-domanda, mela in-nies fin-negozju ma jistgħux jiggejnjaw il-100% tal-profit, għax id-domanda mhijiex 100% u l-wint is-supply ma jistax ittellaħħa l-100, qed tifhimni xi tant hemm ċirku. U ma nistawx inħarsu isolation l-ekonomija. Pero hemm ċertu nies fil-business li m'għandu qasam dom bżonn imorru sa 100. Hemm mar tajjeb ħafna. Imma mbagħad laqas nipretendi, ġifieri aħna il-gvernijiet jħarsu l-istituzzjonijiet tagħna li għandhom ħarsu l-interessi taċ-ċittadini. Ġifieri mhux niġu waħħal. Dak huwa l-ikbar diżappunt fil-fatt. Tifhem ġifieri bħal l-ixxu tal-overdevelopment tal-pajjiż. Ġifieri aħna qogħdu nsemmu għax dak u dik u dak. Rajt għax għandhom bitċartu, ħajtellaw ma nafx kemm il-solar. Issa jimbilli noqgħod ngħid il dak kulliħor. Jekk kellna planning authority qed ittihom il-permessi. Minnu fin-negozju jekk l-objektiv tiegħu huwa li jagħmel profit, jekk ħanteħ il-permess mhux ħaj esploitja bl-aktar mod sħiħ dik l-opportunità. Jiġifieri aħna l-ħarsien tagħna fidej il-planning authority fil-gas jina. U r-rabja tiegħi għal-biċċa kbira hija ma' min suppost bit-taxxi tiegħi qed inħallsu biex jinnegozja favorija u minn flok. Għadni niftakar dak iż-żmien kont għadni parlamentari. Darba niftakar ġew nies minn Triq San Franġisk għall-Qormi. Triq San Franġisk hija oriġinarjament għall-Qormi kollu kien wiet, imma din tarġa wiet. Ġifieri ġol wiet. U niftakar ġew inkwetati u qalu li isma' hemm biċċa din l-aħħar biċċa għalqa li kien hemm u di hemm il-permess issa tinbena. U jien għattilhom qalu li di se aħna nerqu every so often. U bdin iktar ħanerqu issa għax l-ilma jibda m'hemmx iktar fejn se jonqos l-ispazju fejn jinxtorob l-ilma. U jien għattilhom jena raw x'inhi din għattilhom fil-każ imorru l-planning authority. U niftakar morna. U ħadd kważi triq nies miegħi. Insomma, u kien hemm l-argumentazzjoni u jiena ta' tisma'. Qed hawnhekk hawn issue ta' health and safety. Qedtilhom hawn għandna issue ta' area li tereq ta' spiss
Imma meta ħankomplu naqsu fejn nassorbu l-ilma, daw in-nies il-potenzjal ta' jew riskju li u ħajikber ferm iktar. U niftakar risposta li għad kienet di mhix kompetenza tal-Planning Authority. Ma sorry. Kompetenza meta Ija, mhix parti mill-liġi u niftakar bdejt naqra l-liġi. Jekk il-Planning Authority ma tippjanax għall-arar. Xid. Etnajlek, ġifir dan għatem nis ġo triq San Francisco, ġifir mimlin bl-omor, li jistaw ġifiri da. That was it. U l-lum mibnija din ġifiri. Il-punt tijaj, għalix qed namlu dal-punt. Jaxxek mussej konna. Min ta' sewa ħares l-interessi tagħna. Issa jiena mela qod niġnajlek isma' jieta. Inti bnejt li torri qudiemi. Jew inti naf ħadd ma nafx kemm spazju. Jew inti ġibt li tant miet ta' karozzi ekstra ġofija u għetnuħun ħafna nifsi dizjena issa. Per eżempju, inti jekk inti għedet il-negozju mux jekk dawk il-permess mux se tipprova da, imma minn dak il-permess. Mela, dawk li huma mħasim mit-taxxitana li qed suppost iħarsu l-interessi taċ-ċittadini. Il-ġid komuni. U fuq kollox ta' tfal. Iġifieri jiena din xu aħna minni ħajjitna. U aħna l-ambjent misluf għandna. Aħna nadmir sagrosant li l-tfal tagħna ħallulhom dak li suppostu tagħhom bidritt. U dan mhux responsabilità biss tiegħek u taċ-ċittadini fit-triq, ma aktar u aktar hija responsabilità ta' min qiegħed iħares anke saħansitra bil-forza tal-liġi. Dawn id-drittijiet, dawn huma drittijiet fundamentali tal-bniedem u tat-tfal tagħna. Sewa ġifieri hawnhekk għandna anke violation ta' dawk li huma drittijiet. Meta tajt tfal imma, x'inhi d-definizzjoni? Tixta tal-ġenerazzjoni li ġejjin. Tal-ġnus maquda, jien meta nitkellem fuq tfal, qed nitkellem fuq il-ġenerazzjoni. Il-charter tal- Le, qed nitkellem tfal l-età il-ġnus maquda 18 years under. Okay. So 0 to 18. Ġifieri tajdu tfal qed nitkellem fuq adolescenti, qed nitkellem anke fuq żgħażagħ bażikament. Li hu interessanti, ma nafx rajt il-podcast ma' Mary Brigulio, semmejta l-ewwel. Merija ħabiba ħafna tal-podcast. U fil-podcast tagħha għal minn ma nafx nirrakkomanda ħafna, tagħmel dal-punt vera interessanti. Fej tisħaq li meta jitnawwar jinstera jew jitkisser b'xi mod il-ġid komuni, l-iktar nies li dejjem ibatu huma l-aktar nies vulnerabbli. Għax jekk l-istat tani permess mela biex nibni torri, mela l-dan nistaw hekk, ix-xemx jistgħu jinsewa. Jekk jiena bniedem vulnerabbli, m'għandix biex nistarti għal jottu nitlaq raguża jiena, m'għandix biex għandna immur btala, taf kif? Mingħajr ix-xemx kont, mingħajr ix-xemx ħanibqa'. U għalhekk l-istat, il-gvern, l-amministrazzjonijiet, daw id-dipartimenti għandhom obbligu serju ħafna li jħarsu l-ġid komuni. U ġifir dan huwa punt importanti ħafna. F'kollox hekk. F'kollox hekk, ġifir fi kwalinkwe kambjament li sta jkun hemm dejjem the most vulnerable u the most disadvantaged. U t-tfal huma fost huma l-iktar vulnerabbli fost il-vulnerabbli. It-tfal huma vulnerable. Ġifir it-tfal u għalhekk importanti li nagħmlu l-ispazji safe fejn it-tfal jitkellmu. Firdina li tal-proċessi ta' parteċipazzjoni ta' tfal. Huwa kruċjali, għandna dmir huwa dritt tagħhom li aħna ntuhom dak l-ispazju, huwa dritt tagħhom anke biċ-charter ta' drittijiet umani ta' tfal. Li tfal jitkellmu u jgħidulna dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom. X'aħna għandna responsabilità li dawk l-aspirazzjonijiet nieħdu azzjoni fuqhom. Ġifieri fejn jidħol kwistjoni ta' ambjent, meta aħna qed nisirqu dan kollu, u kif għattajjeb inti, ġifiri, min għandu biex? Imur għall-arja tal-montanji, imur għall-arja tal-foresta. Imma min mandux biex mux għadnejt il-firbista, anka il-ħaddim li jgħix paga normali. Orrajt, ġifiri mux għetnejdu ma jkollux biex jikoll sal-axħar tax-xar, min jgħix paga normali. Għandu xorti jgħamil holiday forsi darba f'sentejn jew jaqta weekend. Min għandu l-flus jista' jmur kull weekend għall-arja tal-muntanji. Jista' so ġifri aħna għandna dmir kbir. Għadek tarfu l-Partit Laburista? Issa ma rridux nkunu, ma nistgħux narmu kollox għax saru ħafna affarijiet tajbin ukoll, ġifieri saru affarijiet tajbin, imma jiena ħares fit-tul. U nkwetata. Ġifieri u jgħalek għat nibqgħu sejrin hekk.
jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin, nibża li forsi l-fizionomija tiegħu ma nara fiex. U jien qed nitkellem fuq il-ġustizzja soċjali, ġifieri nitlaq minn hemm u nasal hemm. Il-Partit Laburista twielet propju biex iwetta il-ġustizzja soċjali. U għalhekk kull darba ngħid isma' jinħarsu lejn isfel. Jekk se jiġi xi ħaġa, trid issir kif ħanolqtu is-safef t'isfel. U meta tnejt is-safef t'isfel issa, biex qed nitkellem biss minn financially constrained, ġifri qed jgħix b'limitazzjoni ta' flus, ma qed nitkellem ukoll għal gruppi oħra vulnerabbli, qed nitkellmu fuq tfal u żgħażagħ b'diżabilità u anke norbotha ma' sistema edukattiva. Ġifieri aħna għandna u torbot mal-policies di. Ġifieri mela aħna għandna suppost edukazzjoni inklusiva. U veru ninvestu ħafna fil-learning support assistance, etc. Ma mbagħad għandna tfal li biex tassew jaċċessaw l-edukazzjoni għandhom bżonn l-assistive devices. Sewwa ġifieri jiena għandek tfal non-verbal, għandhom bżonn li kollhom dawn id-devices biex huma jkunu jistgħu jikkomunikaw. Għandek tfal li ma jarawx u għandhom bżonn l-assistive device għal jistgħu jaċċessaw għall-informazzjoni, għall-online learning, etc. etc. Ġifieri jekk daw maħniex xan nissapportjawhom b'dawn it-tip ta' devices. Fl-epoka fejn għamilna dal-flus kollha suppost. Sewwa, ġifieri u allura issa kif maħniex nassapportjawhom. Nibdew billi l-informazzjoni tkun aċċessibbli għal parents. Jiena aqqasnot kemm il-parent iċċempilli għax jien smajt il-Malta Trust Foundation qed tagħti dad-devices kif nagħmel biex napplika. U jiena nispjega li dak aħna ma nagħtuhomx hekk imma b'referral mingħand speċjalisti li jifmu jidentifikaw għax dawn ma custom made dawn l-assistive devices. Imma u referral biex inti tmur għand l-Aġenzija Support f'dal-unit trid issir pereżempju l-speech therapist. Għax m'għandux ikun hemm informazzjoni li tkun aċċessibbli għal kulħadd. Meta int qed iċċaħħad information is power. Sewwa is power. U mbagħad għaliex m'għandniex biżżejjed nistaqsi issa jiena naf li qed isir ħafna xogħol fis-sens hemm professjonisti dedikati ħafna. Imma m'għandniex il-capacity li tlaħħaq mal-bżonnijiet kollha l-hemm, jiġifieri għandek tfal li l-hom jistennew dat device 5 snin, 4 snin biex jiġu assessed. Kull ġurnata li qed titlef inti qed ittelliflu mill-potenzjal tal-iżvilupp tiegħu. Jiġifieri hawnhekk irridu nkunu expedient. Id-dinamika hija pjuttost problematika. Dan huwa dritt fundamentali, dritt tal-edukazzjoni. Jiena l-inkwiet tiegħek ovvjament nikkondividih. Fl-istess ħin l-inkwiet huwa li l-qawwa soċjalista li tradizzjonalment hija dik li tħares lill-aktar vulnerabbli l-ikbar qawwa tagħha hija l-Partit Laburista. Issa hekk il-Partit Laburista wkoll jibda jitbiet milli jkun dak li jħares dawk li qegħdin fil-qiegħ tas-soċjetà, dawk li qegħdin fis-saf tal-aktar vulnerabilità biex ta' daw ħajspiċċaw abbandonati. Jiena nħoss li iktar minn kollox il-policies ma jridux ikunu touch and go. Aħna policies deep, ġifieri. Tajjeb li nagħtu l-iskejjel 10,000 euro biex ikollhom biex tfal li ġejjin minn vulnerable backgrounds vantaġġjati m'għandhomx biex ħarsu l-excursion jew m'għandhomx għall-uniform intwielhom. Imma aħna dik hija over the surface. X'qed jikkawża dak il-faqar? Ix-xus ta' saħħa mentali, xi diżabilità, x'impediment ta' xi tip. Jiena ġifieri aħna il-faqar tidħollu bir-ras u tinżel font għalih. Ġifieri il-handouts huma importanti għax min għandu bżonn jiekol biex jiekol. U fil-pront. Imma fit-tul is-support irid ikun kollu again ħanerġa' ngħid hemm inizjattivi. Imma sa dan it-tant dawn l-inizjattivi mhux qed iwasslu biżżejjed. Pereżempju kwistjoni. Però ħadd ieħor li qed jikkondividi l-istess inkwiet tiegħek. Pereżempju meta tisma' nies bħal Desmond Zamit Marmara. Mhux hekk. Tafu l-Desmond. U nafu ħafna hux. Raġel serju ħafna. U raġel li inkwitat ħafna wkoll u rrabjat. U ġenwin, jiena
ġifiri per eżempju, nerġa' mur fuq għax il-faqar għandu ħafna dimensjonijiet. Per eżempju, l-lum, jekk inti ma taffordi għaxix il-laptop li t-tifel jew it-tifla tiegħek, inti dak għandek it-tifel u t-tifla faqar digitali. U hemm allura ħajjiġi anke educational poverty. Ġifiri l-lum it-tfal ma jistgħux jgħaddu sa mhux qed nitkellem l-assistive devices għal tfal disabilità li għandhom bżonnu bħala support to move on, qed nitkellem issa fuq tfal li m'għandhomx l-equipment li llum jien meta kont imur l-iskola ma tmurx bil-pitazzu l-ktieb. Stajt ma morx l-iskola. Illum it-tfal jekk m'għandhomx laptop ma jistgħux jaċċessaw. Issa again, jiġifieri aħna il-Malta Trust Foundation għandna proġett jismu Your Device, Your Rights. U għadin niġbru daw second-hand laptops li jkunu tajbin, namlu refurbishment tagħhom iġbhom ġodda, u mbagħad inqasmuhom tfal li għandhom bżonn. U wkoll allura mhux biss qed nippruvaw bid-daqsxejn tagħna nindirizzaw il-kwissju tal-faqar diġitali, imma wkoll l-ambjent, jiġifieri l-e-waste. Ġifieri meta inti għandek device ta' elettronika u ta' dil-kwalità, inti da biex teħles minnu. Apparti titton fuq ħafna flus biex kemm jista' jkun timmitiga il-ħsara parti ambientali. Allura inti parti minn dik li ngħidula llum l-ekonomija ċirkulari u xek, circular economy. Jiġifieri hemm ħafna x'tistgħu nagħmlu. Ara il-bieraħ kont qed nitkellem. Huwa fis-sens tajjeb li intom qed tagħmluhom l-affarijiet. Però għal-ħares nidependu biss fuq l-inizjattiva ta' gruppi ta' ċittadini, trid tkun xi ħaġa inizjattiva tal-Gvern ċentrali li jiddeċidi aħna se jkollna dawn l-għanijiet u dawn l-għanijiet ħanħuhom permezz ta' dawn l-inizjattivi. Ġon, jien nemmen li kull gvern u minnu mhux qed nitkellmu partiti issa ma għandu jaħdem mas-soċjetà ċivili. Jien għandha ħafna fiduċja fis-soċjetà ċivili. Naturalment trid ikollha l-għajnuna biex tibni l-kapaċità. Dak li tista' jagħmlu l-organizzazzjoni tas-soċjetà ċivili jistgħu jagħmluh binqas ħanajdu hekk flus. Jagħmluh ħanajdek kif naqbad ngħid ishom B'aktar entużjażmu. Entużjażmu, konvinzjoni u konvinzjoni. Allura hawnhekk, ġifieri ma nix ngħidu isma' dan għandu jitu fideh il-gvern. Hemm modi meta kont Ministru kont daħħalt il-Public Social Partnerships li sa ċertu punt għadhom għaddejjin. Jiġifieri għandek il-public u s-social and partnership. And this should be perpetuated. F'ħafna affarijiet. U għaliex kif għadd, per eżempju, wieħed mill-proġetti tagħna huwa id-dar il-Kantuni Rawdex, Mental Health isu Transition Program. Ġifieri Transition Program, nies mental health issues li kienu ġol isptar jifu short stay, hemmhekk nerġgħu nejnu fil-building of skills, etc. biex meta jmorru fil-komunità jistgħu jibqgħu id-dar, mhux jerġgħu jmorru jistituzzjonalizzaw irruhom ġol isptar. Sodda ġol isptar biex iżżomm għawdex jekk għandek depression u għandek bżonn lajnuna l-isptar tmur. Tiġi xi 300 euro. Fil-ġurnata? Skur. Inti biex naħdmu aħna magħhom, tiġina xi 40-50 euros. So even there għandek investiment soċjo-ekonomiku, taħlita sabiħa fejn il-pajjiż qed jindirizza id-diffikultà tal-persuna biex jagħti id-dinjità biex jagħti kwalità ta' ħajja, etc. U kull persuna tista' tgħin sitta. Appuntu, u allura inti qed tifranka l-flus. U tifranka l-flus issa twaddamhom f'affarijiet oħra tajt inti. Ġifieri din hija tip ta' mix li jrid ikollna anke fis-settur soċjali. Mela, ħanabad naqra il-Presidenza issa. Inti ħtart President famużament kont attiva mens bħala President, meta ħafna nies kienu jisu l-Presidenza iktar simbolika, inti kont front-facing ħafna, kont rixt ħafna inizjattivi, kont iffundajt il-Malta Foundation
for the Well-Being of Society, the Malta Trust Foundation, il-Secret Garden, il-President's Trust ukoll kien daħlet fil-Emanuele Cancer Foundation, biex ta' sibt x'tagħmel. Kont taf li meta aċċettajt il-kariga ħadd impenja ruħek daqshekk, jew sibt li ħafna opportunitajiet hawnhekk biex intejbu dan il-pajjiż. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ġifiri kullħat jafadin. Għat marrit nkun president. Ġifiri għat ma spirajt, għat marrit nkun president. Insomma, spiċċaj president. Jien persuna veru, ġifiri John, li li tatini xie ċerimoni. Ġifiri, provajt namilom mill-ħjar l-istajt biex naqdi il-funzjoni ta' president u naqdi l-nazzjon. However, ġifiri ċerimoni, dawn il-rituali. Ma xej mumma fil-sistema tijek. Imma jena bil-pajizi u laħċattajt un-bat kalli ġifiri. Parti minn xogħol. Noħodhom pala parti mill-xogħol tiegħi ġifiri minn ħadem fil-qrib. Jaf how much kemm kienu taf kif kemm I struggled biex dana. Jinduwer, ġifiri jena minix bniedma li naqbad biex namlu proġett tagħna fil-fondazzjonijiet ċili ħadna sena. Xi tiġi inti bl-idea u jien entużjażma ruħi fuq l-idea u mbagħad nibdew nitlu fil-font u nieħdu sena. Ġifieri asnaf kemm il-proġett jieħu sena ma mbagħad meta noħorġu hemm barra immorru preparati mħejjin u ħadkunu effettivi. So jien ma stajċ noqgħod nistenna ġifieri ċerimoni u forsi affarijiet oħra tal-istat sewwa. Barra minn hekk jien qattajt ħajti fis-settur soċjali, ġifieri jien dejjem man-nies, ġifieri l-gost tiegħi jiena nista' nkun jiena mejta u noħroġ barra hekk u mur jiena fil-pezzawn ta' merba minn nisba' waħda marret li lejja tispiċċa li l-aġla u dana ġifieri kull min ikun miegħu mbagħad tispiċċa kważi kaxkarni biex niċċaqla minn fejn inkun. Imma basta qed nitkellem għan-nies. Għax jien għalija l-erf li hemm fit-triq huwa straordinarju u dak jiena għandi ħafna ċċalih. Għandha ħafna ċċalih biex nifhem u naraf x'inhu l-kontribut li rrid nagħti. So dawk l-inizjattivi huma kollha riżultat ta' dak li naf, mingħand in-nies. Ġifier dak kollox infurmat mill-bżonnijiet hemm barra. U wkoll ħanajtek taħta fl-opportunità, pereżempju, ħanieħdu l-Emanuele Cancer Research Foundation. Dik twaqfet fil-bidu kienet inizjattiva tal-Malta Trust Foundation ma' fondazzjoni Italjana, fondazzjoni Terzo Pilastro Internazzjonale, ġejna nkontat magħha u il-persuna li tmexxija, il-Professur Emanuele, kien diġà ħafna fuq kif taqbattej fuq xogħol ta' saħħa, etc. Dejjem rajt u din issa minn dak li jiena rajt ġol Malta Community Trust Fund l-ħtieġa li nsaħħu iktar riċerka tagħna fuq il-kanser. Sadattant il-Professur Chris Sherry nista' ngħid li kien wieħed minn mbagħad in-nies li konna nitkellmu ta' spismi, kont nitkellem ta' spismi jew kien qed jikkonvenċini kemm għandna bżonn u rnexxielna nibdew skubija. L-ewwel mal-Fondazzjoni Taljana mbagħad jien xtaqt nindaħlu l-Università ta' Malta x'taħar mill-aħħar hija l-om tar-riċerka li hija jien f'pajjiżna. U fil-fatt irnexxielna inġibu funding minn barra minn Malta ta' 5 million. 5 million, 2.5 minnhom investejnihom biex armajna l-laboratorji tal-Università, ġifieri l-aktar state of the art equipment, imma mbagħad research grants, ġifieri bħalissa dejjem żewġ proġetti kbar li jiswew xi 1.2 million bħala research grants. So, ħtaft l-opportunità. X'qed tirriċerkaw? Qed jirriċerkaw aspetti differenti, ġifieri jekk nisser żball fuq breast cancer,
kalla jrid ikun hemm l-opportunità fejn anka noħorġu forsi f'xi almenu update ta' x'qed isir. Ħalli wieħed ukoll xajdulu, ma jiena ma tantx mbagħad fejn itlu affarijiet mediċi kapaċi nirrelatew. Ma importax, mhux qed tgħidilna issa. Jekk tista' wara mbagħad tgħidilna dettalji aħna nkunu nistgħu nitfgħu l-ħolqa taħt dal-video u dak li jkun jista' jara tajjeb li jkun jaf li dawn l-affarijiet li tiseħħu biex proset li użajt il-president. Naf li mhux għall-proset mera, vera naf it-tip ta' mara li jien isak ommi fis-sens ta' ommi l-istess dispożizzjoni għandha u l-istess għall-proset u l-proset. Ma nagħmlu lek. Għax fejn l-aħħar mill-aħħar. Huwa sens ta' dmir u lejlhom lej xulxin. Jiġifieri għandha l-valur nozzu ħafna l-qara llum kont qiegħda attività il-Knisja taż-Żejtun tat-tfal tal-iskola primarja taż-Żejtun. U dat-tfal ħadu l-inizjattiva ġabru ħafna prodotti ta' detergents, toiletries, anka affarijiet tal-ikel għal-Fondazzjoni Nazaret. Jien hemmhekk insomma nippreżedi dil-fondazzjoni. U hekk għattilhom, ġifieri imbagħad tidnu biex ngħid kelmtej u nemmen kal-parents aħna dal-valur li naħsbu f'xulxin and we care for each other. Kissa jkun nridu ninterpretaw f'ħafna affarijiet. Ġifieri anka jien naftalna xogħol xi ħadd forsi ġib burdata, jien naf kellu xajt id-dar, mbagħad id-dar. Jien nafta il-fatt li anka tgħaddi kelma kuraġġ, għalija jien int qed tagħmel qed twettaq di xi ħaġa li suppost irridu nħossu fina lejn xulxin. Jekk nitilfu dan aħna nkunu tlifna is-sens jinaf ta' uman tagħna. Kien hemm ukoll din in-narrativa l-ewwel isek puntajt ftit leha meta tisma' jgħix qatt ma xtaqt inkun president. U teżisti din il-linja li fejn jingħad li jista' jkun li inti ntfajt wara l-ħajt ta' San Anton għax id-dispożizzjonijiet retti morali tiegħek kienu se jkunu ta' xkiel għal ħadd ieħor. Dik ma nafxu. Ma nafxu. U ma nħossnix li għandi niprofa nispekula. Li naf żgur, ħanajlek naf żgur. Li jinsir naf li ħansir president, kien is-sibt, jiena nhar ta' sibt kont imur nara n-nies ħal-Farruġ, u mbagħad ninżel ħal-Qormi, San Bastjan, għax kelli żewġ naħat. U kont indum insomma, ġieli ndum sa xi 5 ta' war l-ofsinhar, u kont nitla' hekk, l-Edgar kont ngħidu għandi rasi jisa rasta bulba, ma nafx tfisser rasta bulba, ma kont nismaħħa minn għand in-nanna jien rasta bulba. Insomma, u niftakar hekk kont lajta jiena hekk wara ġurnata nibda xi 8 ta' filgħodu. U għad tista' taf x'nagħmel. Qatt jien nobgħod ngħaddi. Għaddit xajta tiegħi u Edgar insomma. Tal-modija tiegħi għax inħalli omos u bat jgħidli pereżempju jgħaddi l-istaġun u bat jgħidli din issa qasada tiġini u ħafna insomma. Għax nobgħod ngħaddi. So biex naljena għatlu l-Edgar għatlu taf se nagħmel għandek għall-iron board ġol kamra tas-sodda għax Edgar joqgħod jara t-television fil-kamra tas-sodda. Għatlu noqgħod nisma' l-aħbarijiet u noqgħod hekk taf kif jisni biex naljena rasi minn dil that sure boring. Isem ma niddeq nagħmel xejn imma il-modi għandi fid-demmanija. U insomma, organizzajt ruħi biex nagħmel dil-biċċa xogħol u f'daqqa kien hemm l-aħbarijiet tal-PBS l-ewwel darba li qed ngħidha jien. Għalkemm jafu ġifieri ċertu nies ma' public l-ewwel darba qed ngħidha. U f'daqqa waħda jibda l-aħbarijiet u jibda bija li jien se nsir president. U insomma, xi dak kien fil-perjodu għadni. Nikkumbatti biex ma sirx president. Illum ħanitħaqa. Imma ġifieri ma kienx ċiżi. Ma kienx ċiżi. Ma għandna bżonn a backstory hawnhekk. U jekk ngħidlek backstory oħra, ma nafx għandix nixxerja jew le. Imma din imbagħad forsi titquha wkoll. Imma illum nitħaqhom ħanħares hekk għax jiena mbagħad persuna altruista jimp niddiskrivi lili nnifsi bħal submarin. Ninżel mal-qiegħ imma mbagħad nitlalu, jiġifieri dak it-tip. U forsi allura anke l-attività tiegħi appartini persuna dwar ma nafx noqgħod kwieta. U llum anke ħanajtek isu il-grupp li għandmu flimkien qed jammettu li jien vera ma nafx noqgħod kwieta ma wkoll ix-xogħol jiġri warajja. Probabbli ġifieri l-attività kienet ukoll ġejja
taf kif, rrit nimla spazji. Ġviri, tant jina wer ta' ċertu spazji ġon, jima nsax noqodek. Ġviri, kif nisaqot bil-Malti neqret, jim minix armchair critic. Ma biex immur l-ura għal kif sirt president, għax di tifix klitna. Ġviri, inti kienu diġa għalulek li qed tiġi konsiderata. Bil-fors tal-inqas. Ija, kien hemm da diskussjonijiet fejn jiena ma rridx insir president. Umbaf daqqa waħda ġifieri. Tħabbret li nsir president. Għaxan bil-lekħat, ma Le, this was news. Jista' jispiċċa president mingħajr il-kunsens tiegħu stess. This was news. Id-diskussjonijiet kienu hemm u jiena ġifieri ma rridx insir president. Kulħadd jafa din, jien mhux qed ngħid xejn ġdid. Fimt imma mbagħad tħabbret. Inkun tafa? Inkun ta' ma tafix int għandna dejjem magħha. Tajrin jaf nisew. Imma ħan ix-xerja din. Mela ftit qabel ġraddin, insomma. Le, mux ftit qabel wara din. Wara di li qed ngħidilkom tħall biex supposta nibda nirrelaxja s-sibt wara din, insomma. Kien xi forsi xi 3 weeks after. Għadni nittama li mistansir president. Minkejja di tħabbira. Mort l-Albanija jiena u biex niddiskuti mal-gvern Albaniż fuq adoptions u affarijiet hekk, għax kont ministru ġifieri. Kont l-iktar ministru popolari. Kif? Kont l-iktar ministru popolari dak iż-żmien għax is-servers rajnejhom. Insomma, interrompejtek kompli. U insomma mort nara Lillis of George dak iż-żmien, illum Arċis of George Emeritus Frendo, Tirana, u għandhom katedral hemmhekk mal-parti tar-residenza. U niftakar Liss of beda jżomma jgħidli l-istorja u da. U fost l-affarijiet jien għandi affaxxinju wassal għal-kurċifiss. Ġifieri għandi affaxxinju kbir, ġifieri anke dan għandha u l-corner kurċifiss hekk kbir. Ara ma tażbix li ġifieri xi reliġjuża dana. Ma jiena spiritwali u għandi fidi. U kien hemm għandhom kurċifiss ġol katedral ta' Tirana. Bellezza, vera sabiħ. Għalija almenu sabiħ ħafna. So, mbagħad dawwarna, mbagħad għatlu ħanidħol hekk ngħid talba jien insomma. U dħalt quddiem il-kurċifiss. Skużawni qed nitħaq. U bdejt ngħidlu ejni għax din l-istorja ara kif se toħroġni minnha, insomma di tal-presidenza. U anyway, għamilt ftit minuti hemm ġew qed ngħid hekk kien qed nitlob. U noħroġ u ma nilħaqx nibda niżla t-taraġġ. Ikolli telefonata jgħiduli li kif ħanasal se jkun hemm press conference fuq dit. U dak il-ħin rrid nidħol quddiem il-kurċifiss u ngħidu jien naħseb li kelli bżonn interpreter. So illum ġifieri. Anyway, it was meant to be. It was meant to be. Ġifieri it was meant to be. Anyway. Parti mill-proċessajt. Li to be fair, nħoss li ġestejtu b'mod pozitiv ħafna in the end. Fis-sens li kif qed ngħidu bdejt daw il-fondazzjonijiet kollha, kont għajnuna ħafna nies, naħseb bl-Ingliż jingħad you breathed new life into the presidency. Nittama li għamilt ċaġa ta' ġid, ovvjament, dejjem naħseb li stajt għamilt affarijiet aħjar ukoll, ġifieri napprezza l-apprezzament tan-nies, imma xi ħaġa li jiena gburija ħafna biha, gburija fis-sens tieni sodisfazzjoni ġifieri. Li ftaħt il-presidenza wide open għat-tfal. Ġifieri it-tfal dejjem kienu fiċ-ċentru ta' ħajti jiena. Ġifieri anke fil-kampanji modesta ħafna tiegħi, fis-sens għax qatt nkelli finanzi biex nagħmel xi kampanji dan. Kont insib l-ispazju wkoll biex nitkellem ma' tfal. Ħanna nara xiridu tfal. Jiena ġifieri ħalli ġifieri fil-perjodu ta' meta kont nikkontesta l-elezzjonijiet. Però anke meta kont segretarju ġenerali tal-Partit Laburista, ġifieri qed nitkellmu 70-80 għax kont assistenta. Ukoll it-tfal kienu wkoll diġà parti mill-dana. Anke meta kont fl-Azzjoni Kattolika. Ġifieri again it-tfal. Jien għandi sekond, ġifieri
għandi sekwenza ta' affarijiet għalhekk għatlek l-ewwel il-konsistenza tiegħi jien dejjem tfal u tfal li n-engagea magħhom, ġifieri I want to hear them. So jien ta' 13 kont tfal dak iż-żmien fl-Azzjoni Kattolika, imma għalija taf kif kienet xi ħaġa inkredibbli, konna jien flimkien ma' xi erba' teħbib oħra, konna mmexxu l-Azzjoni Kattolika tal-bniet dak iż-żmien. Ġifieri u konna engagea ħafna ma' tfal li kienu jiġu, ġifieri at a point in time ġillu laħqu anke mid-bniet, għax bniet kienu jkunu. So it was allura anka il-presidenza ftaħt Iċ-ċentrajta? Iva, ftaħt il-private garden. Għax inta tara xiridu tfal. Xiridu tfal. It-tfal iridu li kollhom ambjent fejn jistgħu jiddistressjaw. Fil-mikrofon. Inħin kollu, jien ma kull minn intaġi, ġifieri it-tfal jafu jitkellmu aħjar minna fuq l-ambjent. Ġif xejdulek rridu spazji li huma ħodor, spazji li huma safe, spazji inklusivi u meta jitkellmu fuq inklużjoni mhux qed jitkellmu biss fuq li inti ikollok persuna b'disabilità u tagħmel ir-rampa biex ikun jista' jidħol bil-wheelchair imma jitkellmu fuq inklużjoni tas-sow, jiġifieri li jekk għandek tifel challenging behavior jew għandu l-ispazju wkoll fejn jilab. Jitkellmu wkoll li ikun hemm il-bankijiet. Ġifieri dan aħna minna proċess sħiħ, għandna rapport interessanti immens ta' x'qalu tfal anke b'disinni. Ġifieri. Jitkellmu fuq l-emissjoni ta' traffiku li nismaħħa din jien. Tal-emissjoni. Jitkellmu fuq noise pollution it-tfal illum. Ġifieri għalihom l-ambjent kompla jiżviluppa ruħu imma wkoll tirrifletti kemm huma dejb, kemm it-tfal tagħna janalizzaw, ġifieri u kemm qed idejqhom affarijiet u torbot mal-konversazzjoni li kellna qabel. It-tfal idejqhom l-inġustizzji. L-ixxu tal-bullying li tkissirhom, din tkissirhom, ġifieri il-bystanders, issa mhux qed ngħid min jiġi bullied, jitkisser daqs kemm jitkisser il-vittma. U li sallum il-perpetrator għadna mhux qed nieħdu biżżejjed ħsiebu. Jiġifieri naħsbu fil-vittma, jiġifieri tal-bullying, il-perpetrator hemm bżonn nieħdu ħsiebu. Għax il-perpetrator biex hu bully qed ikun bully x'imkien ieħor. Ħadd ma jitwieled la bully, la kriminal, la ħalliel. Fil-proċess ta' ħajjitna nsiru hekk. Sinema li kollok uġġieħ li tkun tipprova titrasmettih il-ħadd ieħor. Għandek bullies saru bullies, għax ġew bullied biex ma jibqgħux jiġu bullied. Ġifieri tant hemm ġifieri da kollu jitkellmu it-tfal. Interessanti forsi nagħmlu podcast ma' tfal. Veru? Ġifieri jiena lest inġiblek il-kunsill ta' tfal. Telqet, għandna deal. Qed nara l-Marija titbissem. Tajjeb mar. ċarra tara. Mela, verament, issa ġib mhux wetni. Bro. Tajjeb. Bro, jiena l-ex-president bro ngħidha l-ewwel. Mela. Mela din tal-bro, ma nafx x'qed ngħidha sew, saqsejt x'inhi ftit ilu, kulħadd tajdej bil-bro, għall-ewwel bdejt ngħid imma qed nisma' ħażin. Imma mbagħad saqsejt x'inhi qed jitħaqtajri nara. Għax jiena għandi ħabta ġifieri dal-affarijiet. Nibda nimmissjom. Mbagħad unsir nafhom ġifieri wara. Le, bħal meta konna ngħidu men. Sabro. Bħalissa l-epoka. Minix bessi minn nippikja. Brojana. Mela, naħseb li l-aktar parti possibilment diffikultuża tal-presidenza tiegħek ġi tal-ħabta tal-2016, 2017, mbagħad ġifri anke meta taqra l-istqarrijiet tiegħek f'jum ir-Repubblika qed tkun kritika. Huwa evidenti li qed tkun kritika. Kemm kienu websin dawk is-snin? Jien kritika dejjem fil-verità ta' ġifieri dak li jdejjaqni ngħidu u dak li joġobni ngħidu wkoll, ġifieri jiena m'iniex it-tip ta' persuna li se noqgħod lura, ġifieri hekk qed jintmissu values, ġifieri l-affarijiet meaningful tal-ħajja, jien ma nżommx lura. Ġifieri mhux dejjem nidher ħelwa, anzi, naħseb li forsi ma ċertu ġerarkija ma tagħmilx ħelwa
mux kulħadd forsi jugost. Però ma l-poplu ġenerali tinħappent ħafna. U l-ewwel speċjat li kont l-iktar ministru popolari, u nasib kont l-iktar ministru popolari għax inti hekk, għax inti autentika. Perswas, ġifiri anka, u dak huwa l-konsensus anka, ovvjament jien qabel Maltajt miegħek bdejt nitkellem ma' nies li jafuk. U dak huwa l-konsens nies li ħadmu miegħek, nies li ħadmu miegħek minn naħa l-oħra tal-kamra, kulħadd l-istess kelma. Mara ġenwina ta' fejn qiegħda, her moral structure is sound, solid, consistent. Apprezza, għandu d-difetti tiegħi wkoll. So biex nagħlqu dil-parti ta' taħdida, 2016-2017 kien jiena nħoss li kien żmien traumatiku għal pajjiż. So għat nsiru nafu affarijiet fuq il-pajjiż li jien spiċċajt nagħmel dal-podcast probabbli ħabba dik il-ħabta spiex, no? Inti kont president dik il-ħabta. Kifex trid tibqa' neutrali, trid iżżomm il-pudur tal-uffiċċju. How did you negotiate it? Ġifiri, dak li kelli ngħid u għettu fej kelli ngħidu. Ovvjament, ġifiri, u anka mill-speeches tiegħi. Ġifiri, ngħidhom ċertu mod, għax dejjem titiżżomm l-istatura tal-uffiċċju, ġifiri kieku għexthom barra, probabbli forsi choice of words ma kienux ikunu preċiż kif kienu dawk. Però dejjem bil-ħsieb ukoll li ma noffendix u nagħmel ġid. Ġifiri, I am very aware, niftakarni anka daw il-kampanji elettorali tiegħi. Kont nkun per eżempju sejra xi coffee morning, ġifiri tajt tagħmel 5 minuti diskorsi. Għandi d-drawwa li qabel noħroġ mid-dar u se nagħmel xi diskors. Vera nitlob l-Ispirtu Santu u ngħidu biex nagħmel messaġġ ċar, però li ma weġġa' ħadd. Sambat dik tkun l-intenzjoni u jina nemmen ħafna fl-intenzjoni fl-ħar mill-ħar. Dejjem għed dak li kelli ngħid John. Imma the right place. Sewwa u skont il-rol tiegħi ta' dak iż-żmien. L-ewwel semmejt li ġieli tirrifletti u tgħid li jkun hemm affarijiet li xtaqt tagħmilhom aħjar fil-Presidenza. Speċifikament? Dejjem fil-ħajja, ġifiri mhux fil-Presidenza biss, imma ħafna affarijiet li nixtieq li xtaqt tagħmel taħjar, pereżempju jiena xtaqt naħdem aktar u ħadimt. Imma xtaqt naħdem aktar, stajt hekk inħoss li stajt forsi mill-Presidenza naħdem aktar. Fu pereżempju l-interfaith. L-interfaith. Aħna għandna ħabta. Inħossni hekk, ġifiri meta nitkellem fuq dal-affarijiet, mhux dejjem, anzi nsib ħafna nies jisem titkellem fuq affarijiet estrani minn dal-pajjiż. Ta' pajjiż li nbidel. Ġifieri aħna s-soċjetà tagħna tant illum hija multikulturali, imma multi-faith. Ġifieri s-saħna u l-kwistjoni ta' twemmin huwa marbut ukoll ma' drittijiet umani. Ġifieri ma stax għax jien nisranija u inti Musulman lilek, allora nipretendi li jiena rrid nieħu kullum kienu lilek m'għandek spazju biex nagħti eżempju, jew dak Buddist u da jissu ma jeżistix. Ġifieri da jien jekk nemmen fid-drittijiet umani, int għandu jkollok dritt li teżerċita u tipprattika r-reliġjon tiegħek. Naturalment fil-kuntesti ta' tradizzjonijiet tal-pajjiż, tal-liġijiet tal-pajjiż. You know what I mean? U qbad, ġifri bdejt Interfaith Dialogue li kien vera interessanti u importanti. Konna anka għamilna l-istqarrija naħseb, nista' ngħidilha, ma kien istqarrija komuni. Kien istqarrija komuni. Għadni għaddejja b'da xogħol flimkien ma' sħabi fiċ-Children's Hub tal-Fondazzjoni tal-Wellbeing. Għandna anzi Interfaith Children's Council. U kull frar, speċjalment, meta hemm l-International Harmony World Harmony Week, Interfaith Harmony Week, n-organizzaw ġifiri u jas xaġa straordinarja, ġifiri iġġib in-nies minn tradizzjonijiet ta' reliġjoni differenti. U dejjem, u speċjalment it-tfal, dejjem jiġu għal xi ħaġa komuni, il-valur tal-imħabba, il-valur tal-rispett,
ġfim dil-commonality bej reliġjonijiet li maħabbaw rispett dejjem ċentrali. U xtaqt naħseb naħdem aktar ġifiri fuq din. Ġifiri u aktar minn kollox biex narfu għax jinnemmen fil-bżonn li l-bniedem ikollu l-ispazju għall-spiritualità tiegħu. Hemmhekk li jsib lilu nnifsu u li jista' jimraħ. Qed tifhem nemmen li din iżomm anke parti mill-well-being tagħna. Ġifiri parti mill-well-being, parti kif taqbad tgħid, mill-serħan tana, ġifiri pala nies. U ġifiri dill-issue ta' interfaith interculturalism hija vera importanti. Għatanna nies qed jaħsbu li aħna nistgħu nibnu xisur mad-dawra ta' pajjiżna. U ma jkonniex l-istorja tal-movimenti tan-nies hija minn kieku Malta qasħat ma ġie, kieku ma kienx mitwaqif tad-dinja ngħidula hekk, kieku Malta m'hawnx nies. Kieku ma kienx hemm dal-moviment. Ma faqsux minn imkien in-nies. Eżattu, n-nies. Our history books jgħidu li kienu l-Feniċi li ġew minn Sqallija waqfu għaw. Ġew minn jaf kemm għaddew iktar nies minn dal-passaġġ tal-Mediterran li jaqqat il-ġiex prattikament ġiex kontinenti. Ġifiri, din mhijiex realtà. Waħna dejjem konna verament multikulturali. Eżattu. Anka l-lingwa tagħna hija. Anka l-lingwa tagħna hija rifless tal-istorja tagħna. Fi għandek il-bażi semitika, mbagħad l-adozzjoni tat-Taljan, ta' klim bit-Taljan, klim bl-Ingliż, anka bil-Franċiż għalla volja. Il-kolonja ġiet, konna ngħidu kolonizzati sentejn biss. Ġifieri aħna anka din dal-uniqueness tagħna di xi ħaġa differenti minn kulħadd għax il-Malti aħna biss nitkellmu fid-dinja kollha. Imma huwa aħna deskritti bħala pajjiż fil-kodba storiċi bħala il-crossroads ta' ċivilità ta' civilizations. Crossroads salib it-toroq ta' ċiviltajiet. Ġifiri anka din di ta' minni gburija jen. Ġifiri di ta' minni gburija u anka kif taqbad tgħid il-karattru mediterranju bellezza tagħna, ġifiri jiena ħossna ħafna mara tal-Mediterran. Ġifiri anka biżżejjed ngħid li meta mmur anka għall-laqat u affarijiet fuq il-kontinent jew fin-nord xej ma nħossni tajbak ma narax ix-xemx. Ma hu naħseb li din hija xi ftit jew wis ta' kulħadd. Biex nagħti eżempju. Ġifieri hemm da xogħol għandna bżonn nagħmluh. Għax jekk mhux ħanagħmluh se jkollna komunitajiet imkissrin. U se jkollna tfal, pereżempju dil-ġimgħa kont qiegħda attività tal-JRS għal 20 sena Jesuit Refugee Service. U kien hemm mara li qalet xi ħaġa importanti ħafna. Qalet jien ġejt bħala migrant ħrabt il-gwerra. Qalet però tfal tiegħi twildu kollha hawn. Għandha xi 2 jew 3. Waħda mill-affarijiet li qed ninkwieta li dat-tfal huma Maltin, iħossuhom Maltin, meta xi ħadd isaqsihom minn fejn intkom Malta. Jgħidu għax Malta biss jafu. Jaraw dak kollu li hu Malti jħossuh tagħhom. Bat qalet, imma jekk dat tfal mhux se jingħataw ċittadinanza. X'se jiġri? U hawnhekk jitlu ma tixu żgħara ta' drittijiet umani ta' tfal, ġifieri kwistjoni ta' state, jew statelessness, etc. Ġifieri aħna mhux daw it-tfal. Twildu għaw, għexu għaw, qatt ma ħarġu minn hawn. X'inhuma? Pereżempju. Bħal se jkunu meqjusa stateless tfal bħalek? Le, daw għandhom ċertifikazzjoni, imma jekk mhux se jingħataw ċittadinanza Maltija, ta' fejn ħajġibu. Imma iċ-ċertifikazzjoni tkun li twildu, etc. Imma li tkun dija mhux ta' refuġjati hemm ta' temporary status. Temporary status of asylum xi ħaġa. Le, ma aħna ma rari tisma' ġadla refugee. Huma fil-minoranza, di nies ma tantx jafuha. Jien kont naħdem ħafna ma' refuġjati u kien percentaġġ vera żgħir immens. U sa daw se jkunu ġejjin għandna Mogadishu fejn raw l-atroċitajiet li ma timmaġinax, se ġew mill-Eritrea u ġifieri. Anka din nagħmel ċertu mistoqsijiet. X'hemm konvenzjonijiet u li jgħidulek inti ġej minn sitwazzjonijiet ta' gwerer u hekk, inti refuġjat. Fimt? Imma
aktar minn kollox jien qed il-konversazzjoni qed noħodha fin kemm għandna bżonn nifhmu minn aħna llum. Jiġifieri, din l-idea ta' the other. Fuq di konsenaj, aktar ma jmur fil-verità aktar qed jiffurmaw ghettos għaw Malta. Jiġifieri tmur ċertu nħawi fil-pajjiż. Fej għandek il-komunità tas-Somaljani, Somali, tal-Eritrejani. Li ma nasibx tawgura tajjeb ħafna jena. Le, di għastinkwetani, sa' kemm hemm affarijiet. Imma di John, jirrajta fejn fl-Awstralja, fil-Kanada, l-Awstralja f'diversi stati, anka fl-Amerika, il-Maltin għandhom il-klabs tagħhom. Per eżempju bdew, per eżempju l-Kanada, Merja, jgħidula Little Malta. Ġifieri this is normal narajin. Lar jekk aħna għax imbagħad il-Maltin, per eżempju l-Awstralja jien kont nigustom l-anzjani li telgħu minn Malta u da jinkwetaw għax jaraw in-neputijiet tagħhom li jħossuhom aktar Awstraljani. Xort minnhom kien jesprimu dan it-tħassib. Kont ngħidulhom ifirħu anzi x'biċċa xogħol għamiltu li issa t-tfal qed iħossuhom li huma parti minn din l-art li emigrajtu fiha, għax kieku ma jħossuhomx parti minn din l-art, hemmhekk jibda l-inkwiet. U dan aħna li rridu jien mhix qed ngħid għax di oħra di meta naqbad fuq dal-diskors jinteġ kemm naqla ġekolatorji u insomma jagħmlu ħafna intenzjonijiet għalija. Llum nitħaqhom jien mhix qed ngħid. Ma aħna n-obbligu morali, etiku u anka legali li ma tistax ħalli tfal li m'għandhomx l-arfien, Frina naf ġol pajjiż palissa għandna tfal li mhumiex aċċettati ġol l-edukazzjoni għax m'għandhomx il-karti. Jiġifieri mhux qed imorru skola għax m'għandhomx il-karti. Xi dak huwa violation fundamentali ta' drittijiet umani ta' tfal, għad-dritt tal-edukazzjoni, whatever is. It-tfal ma tgħidilhom x'inx nazzjonalità. Għandna dritt dmir u ma għandhom id-dritt li jkollhom l-aċċess għall-edukazzjoni. Jiġifieri aħna dawn l-affarijiet qed naqbad biċċa minn hemm ma tant hemm issues. Fis-sens jiena personalment l-idea ta' ghettoization tinkwetani. Naf li ovvjament inti ħajkollok din il-ġibda biex tiltaqa' ma' nies, tagħmilha ma' nies li huma ribtija kulturalment, soċjalment, eċetera, naċċettha perfettament. Bin kon noqgħod meta kont noqgħod Londra kont noqgħod ma' balla nies Somali, ġermen xi sena noqgħod ġudar ma' balla nies Somali u kont parti bil-komunità Somala. Li huwa importanti wkoll però huwa li ikun hemm impenn biex ikun hemm l-integrazzjoni, il-famuża integrazzjoni, din importanti. Għax ikalla jena nibda nimmaġina ċertu affarijiet fuq gruppi oħrajn li ma jkunux minnhom, ħafna fantaziji. Huma jkollhom sort of disconnection within jżommu l-connection u tradizzjoni tagħhom importanti. Jien konvinta li jekk kieku kellhom daw il-pajjiżi minn fejn ġew jekk hemm konflitt jieqaf il-konflitt issir il-paċi. Daw jerġgħu lura. Ġifieri meta bniedem da bħal Maltin jiena qasna f'kemm intqajt ma' migrants Maltin jgħidu li jien nixtieq nerġa' niġi lura missa għandi tfal iż-żewġu għandhom rabbew l-eruq eċċetera. Ġifieri min jitlaq mill-pajjiż ma jitlaqx qisu bil-dan, jitlaq biskop, għandu objective. U daw l-istess, u daw ħafna minnhom ħarbu mill-gwerer, ħarbu mill-persekuzzjoni, ġifieri aħna qas nimmaġinawha li inti pereżempju tkun gay ġo pajjiż u jipperswegwitaw u jittorturaw għax int gay. Ġifieri kien hemm żminijiet aħna f'dal pajjiż konna anke nikkalċeraw minnu gay. Qed tifhem imma għal-grazzja ta' Alla ġi ma bqajnix. Daqshekk kottużi u bigotti. Għaz nimmaġinadi. Imma hemm pajjiżi li allura daw nħalluhom hemm, allura daw ma nilqawhomx u jiena ngħid u kieku kien it-tifel tiegħi jew it-tifla tiegħi. X'nagħmel jien? X'nagħmel kieku għandi t-tifla gay jien jew għandi t-tifel gay. Inħallih jittortura ruħu hekk, nagħmel minn kollox hu. Jew inkella għandi tifla maqbudin fil-gwerra. X'nagħmel jien?
nħalli l-binti, taħt il-bombi u taħt snipers, mux nara s-sanħawat biex nasal ximkien sejf, ħansalva laħajiet. Ġifiri aħna biex nibdaw nifmu ftit, rridu nqedu l-inna nfusna fiż-żarbun ta' dawn in-nies. Issa. U inti għadek kampaċità kbira biex tagħmilha. Nasba għandek sensitività li mhijiex in-norma qas. Ġifieri inti għandek empatija li hija usa aktar profonda. Compassion. Kelma naħseb. Għalhekk għadlek matriarka jien fil-bidu għax għandek ħafna dan is-sens. Imma jiena din inħossa. Għax nares l-bida, ngħid issejdu kont kieku kont jiena. Ġifieri inti titqiegħed lilek innifsek flok il-persuna biex tipprova tifhem. U dik l-empatija, dik id-definizzjoni tal-empatija. Hija xi ħaġa li aħna John fuq dil-biċċa xogħol li qed ngħidu. Forsi din dan li xtaqt laħdimt ħafna iktar. Għax għandna bżonn, għax qiegħda nibża jien, qiegħda nibża mill-futur tagħna. Għandna tfal li ġew adottati mill-Kambodja, mill-Indja, daw tfal tagħna daw tfal tagħna dak it-tifel li ġej minnhom u missier Maltin, ġifri qatt ma, dawn huma tfal daqżawk. U jekk maħniex ħanifhmuha din, ħajkonna problemi. U jien taf x'ngħid aħna ħajjitna jien ħajti għamilta. Ma nixtieqx nara il-ġenerazzjoni li jmiss fi problemi li jien stajt għamilt ħaġa dwarhom biex ma jkunux problemi, imma jkunu magħrufin bħala opportunità. Aħna jien dejjem ngħid, meta nagħmlu il-bużullotti, ħanajdilhom bużullotti mal-migrants, qegħdin nitilfu opportunità enormi. U għandna ħafna migrants kwalifikati f'affarijiet li narawhom jiġbru iż-żibel. Alright, ġifiri qassu nħarsu lej l-skills tagħhom u anka training tagħhom. Alright, ġifiri għandna minnhom daw. Alla ħares mawx il-migrants għax ħafna xogħol li aħna ma rridux nagħmlu, ma nafx min se jagħmlu. Imma hemm opportunità li qatt ma rajniha din. Dan xi darba l-Afrika qatt tikber b'saħħitha ekonomikament, kemm b'saħħitha iċ-Ċina. Is-suq tal-Afrika within the next few decades se jkun ikbar minn taċ-Ċina. Mela hemmhekk hemm opportunità ekonomika enormi. U allura jekk ħajkun hemm il-prosperità u da kontinent li hu sinjur, jekk se jkun hemm il-prosperità, hemm ċans li minn saħna qatra f'oċean tarraqnaw. Imma immaġina, jekk il-pajjiżi tal-Afrika jkollhom il-prosperità, migrants li ġejjin mill-Afrika qegħdin jgħixuha, se jmorru lura ġol Afrika, ħajkollna l-aqwa ambaxxaturi. Jekk nittrattawhom kif suppost bid-dinjità umana li suppost u bid-dritt ikollhom, se jkollna l-aqwa ambaxxaturi ġo pajjiżi fejn hemm il-prosperità, fejn nistgħu nagħmlu anke negozju, fejn nistgħu nikbru magħhom. Saħna pajjiż żgħir. Fimt, ġifieri aħna dik in-naqra. U jiena niftakarni meta kont President, meta kont immur state visits, kont nieħu trade delegation. Miegħi kollha naħdmu ma' Trade Malta u naddu anke l-kelma. U niftakar mort il-Ghana, din kienet l-ewwel darba li President Malti mar f'Sub-Saharan Afrika ġo pajjiż hemmhekk u niftakar morna b'50 membru tal-komunità tan-negozju. Imma jien skantajt. Għax aħna mbagħad din oħra, din irrid ngħid ukoll. Aħna ħaġa tal-iskantament amazing kemm għandna nies fin-negozju li huma kreattivi, innovattivi, ġifieri taf kif ġifieri u meta ħadna 50 ruħ magħna. Għasrit nemmen jien, tgħid ngħid tista' x'qed jaraw. Ġolga, ġifieri I was asking. Imma kienu qed jaraw ħafna affarijiet. Ġifieri mela immaġina għandna l-Ganiżi fostna u jiena jkellmuni employers li jimpjegaw il-għu jgħidulek kemm huma nies responsabbli kemm hardworking u dat tip. Dawn huma first class ambassadors għalina. Ġifieri daw I am convinced minn qiegħed jistmhom kif suppost kif għandhom dritt li jkunu stmati. Żgur ħajgħidu
ġo pajjiżhom lill-familji tagħhom isma' mal-Maltin worth it tagħdem. U businesses, most of it is trust, ġifieri. Most of business is Ġifieri għandna trust. l-fama tagħna, ġifieri ħajkun hemm il-ġid, jien ma nemminx lil da diskors ngħid anke fuq livell Ewropew jien. L-Afrika m'għandi bżonn il-karità tal-Ewropej. L-Afrika għandha bżonn investiment onest. Għax l-Afrika hija pajjiż kontinent sinjur. Ġifieri u nemmen li mhux ħajibqgħu l-affarijiet kif huma. Ġifieri mhux se jkun għada, imma diġà l-African Union qed tiġbor flimkien a free trade area. Immaġinaw free trade area kif aħna l-Ewropa. Imma mhux ta' 500 miljun suq kif għandha l-Ewropa, ta' 1.2 biljuni jew 0.4 biljuni fi żmien ftit a couple of decades from now. Immaġin aħna li qegħdin tant qrib u b'ambaxxaturi minn dal-pajjiżi kif nistgħu għall-grazzja tal-Alla nikbru. U nikbru mhux neċessarjament għax nagħmlu n-negozju bil-forsawn ġo Malta, aħna n-negozji tagħna rridu jimirħu l-bot mill-pajjiżna inkella ħajkunu saturati u n-negozju jew tkompli tikber jew tikkontraktja kważi. U għandna ħafna membri tal-komunità tan-negozju li jħarsu l-barra mixtutna biex jagħmlu n-negozju u ovvjament dak il-ġid imbagħad li qed jiġi kreataw probabbilment se jkun investit anke f'pajjiżna. Mela, fuq dik il-nota, fakar L-Cabs ħarġu barra minn Malta reċentament, Rumanija u? Iva. Tħoħem ġviri? Ija ta' Rumanija u Greċja. Esportaw it-teknoloġija. Esportaw it-teknoloġija. Ja, isma, L-Cabs primarjament miex kumpanija ta' taxis ta' don't be fooled, son. L-Cabs huwa primarjament kumpanija ta' l-informatika. Mela, isma, ħana dwar parti, għall-aħħar parti ta' taħdita tiegħi u tiegħek, aħna seħula il-patruni jistaqsu. Sewwa, fej bażikament il-Patreons tagħna kollhom l-opportunità li jistaqsu xi mistoqsijiet lill-mistieden/mistiedna tiegħi. Ilħaqna l-1500 patrun? Kważi kemm baqalna? 7 patruni. Kunu ħaqna tragward li ver nixtiequ nilħu. Il-patrun jistaqsu bidġub mill-Hungry Hippie li huwa sponsor ġdid magħna għall-grazza talla għax huwa jagħmel eġubijiet kulinari li jiena kuntent ħafna li issa minn hawnhekk semmur ingawdi. Ħallejtuli. Fadal. X'niġu fl-idej. Il-Hungry Hippie jinstab Nashar Road San Juan ta' Sikwiet inkun hemm għax speċa ngħaddi ħafna minn hemmhekk jagħmel breakfast tal-bliħ, il-proprjetarju vera dedikat u vera impenjat biex speċa dak inħeċċef ħafna postijiet u għamel menju kif suppost. Mela, merħba magħna Hungry Hippie u nirrakkomandah immensament ġerwalament jaf narakom hemm ġifieri. Mela, l-ewwel mistoqsija tiġi minn persuna anonima u tistaqsi tħossok ottimista dwar il-futur ta' pajjiżna meta tikkunsidra t-taqlib u l-korruzzjoni li rajt matul iż-żmien tiegħek fil-kariga? Jien ottimista dejjem. Għax dejjem nara x'jista' jsir. X'jien naħseb li jekk tassew ninvestu fit-tfal, mhux ottimista għandna l-garanzija. Ejja, ninvestu fit-tfal, f'sistema edukattiva li tihom iċ-ċans jitkellmu, li tihom ċans li jsiru ħassiba kritiċi, li tihom iċ-ċans u tħeġġiġhom biex ikunu ċittadini attivi. Jiġifieri jiena għalija hemm jorbot il-garanzija ta' pajjiżna fl-investiment tagħna fit-tfal. Tara aptit li t-tfal ikunu parteċipi fil-politika? Aptit, jien nemmen jien naħseb li telajn ftit tfal. Ma li tara inti tarhom għaċċana biex ikunu parteċipi, mhux qed ngħidlek mal-partiti ta' li jkunu parteċipi fil-politika. Fid-diskussjoni nazzjonali, iva, naradi, speċjalment jiġifieri meta anke jkolli l-opportunità ta' ma' żgħażagħ tal-università, dawk li qegħdin vocational education, ITS, MCAS, hija naradi. Għaċċana fil-politika ġifieri kif għadt inti. Mux qed nitkellmu fuq partiti politiċi jew il-partiġanizmu, imma il-national
Well, national conversation. Iva. X'tagħmel mill-fatt li kien voter turnout bis-66? Irriflettejt fuqha? Naħseb li jgħinihom in-nies. Ġiet ngħid fil-fatt din tajjeb li ngħidha. Aħna għandna l-Kunsill ta' tfal. U li żgħar membru parlamentari in history Malta u fl-Ewropa u għandu jkun anka globalment Yves Borbonello bdiet mill-Kunsill ta' tfal. Ġifieri fuq tfal. Ġifieri tiltaqa' ma' nies li għandhom din ix-xewqa li jkun Ma naħseb ukoll konna parti mill-laġna ta' Yves Borbonello. Fis-sens, ġifieri li aħna we empowered her, mhux empowered her biex tidħol fil-politika, aħna nagħmlu ma' tfal. Ġifieri nagħtu l-ispazju biex jitkellmu, jiddiskutu u da, ġifieri qatt ma immaġinajna li hija tispiċċa fil-politika. Imma hija prodott ta' dal-ispazju ta' fejn aħna ħdimna ma' tfal, smajna l-tfal, tkellimna ħeġġiġna biex it-tfal ħadmu moħħhom, ġifieri, ikunu ħassiba kritiċi. Ġifieri whether taqbilx ma' Yves jew le, irridu nirrikonoxxu li din hija li żgħar membru parlamentari u rnexxiela. U qed ngħid ukoll minn fejn prattikament bdiet l-attività tagħha li titkellem. Tkun tafa mill-qrib? Le, ma kontx nafa daqshekk mill-qrib imma nafa ġol kunsill. Ġifieri u kienet żgħira, ġifieri qed nitkellmu xi 10 years. Iva għandha 18 ngħidu 10-11. Ġifieri dejjem kellha dil-vena din ix-xewqa li Le, ma nafx ix-xewqa tagħha kienx politika tal-partiti ngħidu hekk, ġifieri tidħol f'partit politiku, imma żguri li taqbel li ma taqbilx magħha tikkontribwixxi għad-diskursata nazzjonali. She is the world's youngest sitting Appuntu, ġifieri, member on a National Assembly? Legislature. Bada skont il-Wikipedia, so let's double check that. Okay, so it-tieni mistoqsija ġejja minna David Grech. Mela, minn mindu George Abela ddeċida li hu rwol iktar attiv fil-Community Chest Fund, ħafna nies bdew jaraw l-rwol tal-Presidenza bħala waħda ta' fundraiser. Taħseb li wasal iż-żmien nitkellmu fuq ir-rwol iktar wiesa tal-President? Naħseb dan jrid isir fil-kuntest ukoll tad-diskussjoni nazzjonali fuq il-Kostituzzjoni tagħna, ġifieri naħseb wasal iż-żmien li din l-imbirka diskussjoni tinfeta' ġifieri u jkollna ferm aktar opportunità fejn ikkontribwixxu. Aħna tkellimna ħafna fuq l-ambjent l-ewwel, fejn nara l-ambjent parti mill-Kostituzzjoni. Ġifieri ma nistgħux nibqgħu sejrin mela nkun jien fil-gvern nagħmel mod u mbagħad titla' inti fil-gvern nagħmel xi ħaġa oħra. Ġifieri laqqas pajjiżi kbar u fejn għandhom ħafna spazji pereżempju huma traskurati fuq l-ambjent. Ġifieri hawnhekk għandna opportunità li dill-issue li hija il-ħajja u mewt tagħna, il-ħajja u mewtu tagħna tidħol bħala parti mill-Kostituzzjoni. U l-istess, ġifieri r-rwol tal-President għandu xikollna rwol aktar eżekuttiva, għandu xikollu aktar rwol ta' xi tip ieħor, għandha tkun parti minn diskursata fuq il-Kostituzzjoni tagħna, fuq riforma kostituzzjonali tagħna u naturalment imbagħad fuq dik il-basi wieħed jiddeċiedi. Jikom li l-ambjent huwa mħares mill-Kostituzzjoni le mhuwiex? Mhux mħares, jiġifieri inti għandna d-dikjerazzjoni ta' drittijiet umani li mhumiex enforzabbli u tarhom f'ċerta affarijiet, jiġifieri f'ċertu rights, not explicitly. Hawnhekk iktar minn hekk irridu nkunu expliciti, ġifieri mhux noqogħdu żejrin għax load iżettek u għax aħna dawn huma l-planning ma nafxiex. U għajja noqogħdu nilabu isna meta konna tfal nilabu biż-żibeġ. Jew inkella ma nistgħux nibqgħu issues ta' ħajja u mewt ta' għalu liedna ta' dal-pajjiż isna ta' govor jien niġbed l-emmulaw ma nafx għalfejn meta da fl-aħħar mill-aħħar it-tifla tiegħi u t-tifla tiegħek u t-tfal ta' ħaddieħor mill-istess arjat jieħdu nifs jew inkella għandhom bżonn distressing f'ambjenti adattati kollha l-istess għax għandna kollha bnedmin. So ejja forsi xi darba nkunu maturi biżżejjed nagħlgħu il fuq
mill-ħmerijiet, il-ħmerijiet imma li qed iweġġawna sewa u nibdew niddiskutu tassew maturità u b'oġġettiv wieħed li verament nagħmlu l-ġid lil ġid meaningful u sustainable li-tfal tagħna permezz ta' l-ambjent. Mela, il-mistoqsija l-oħra wkoll minn David Gregg. Mela, Merlu Riskolero Preka ħadmet ħafna mal-NGO, speċjalment dawk li joffru servizzi paralleli mal-gvern, bħal saħħa mentali, etc. Fejn qabel min kien ikun f'dawn l-organizations kien self-sufficient jagħmel fundraising għal rasu, illum ġew dipendenti għal kollox fuq il-fondi mill-gvern. Taħseb li dan il-pass jista' jwassal li NGO toqgħod attenta kif titkellem jew tikkritika għax titlef dawk il-fondi bil-pulit? Jiena naħseb li dan it-tip ta' funding biex nassiguraw li tibqa' l-indipendenza għandu jkun hemm bħal fond konsolidat. Sewa l-fond konsolidat fejn jitħallsu l-judges minnu, etc. Dak laqas jiġi diskuss kif ta' battajta fil-diskursata tal-budget, dak qisu above board. U jiena naħseb li wasal iż-żmien qed ngħid dawna dal-funding għandu jidħol hemm, imma wasal iż-żmien li dal-funding mod l-NGOs ma jistax jibqa' deskrizzjoni tal-politiku, jiġifieri tal-Ministru tal-Ġurnata, imma għandu jkun hemm xi ħaġa sopra u allura hemmhekk hemm il-Parlament li jkun hemm deċiżjonijiet minn hemm. Ħalla ħadd ma jħossu li jekk jinnaf għandu aptit bil-Malti jgħid lili isma' inti m'intix mixi sew lura x'intajtu l-flus. Ġifieri għandna nolew il-fuq, ħajja nżommu frasna civil society għandna bżonna ħafna fit-tisħiħ tad-demokrazija tagħna. Ġifieri hawnhekk għandna again component importanti mhux bis-soċjali imma anke fil-ħajja tad-demokrazija tagħna. Sean Bayada jistaqsi, a very important aspect of the president's role is works with NGOs and charities. What is your opinion about the legal notice subsidiary legislation 123? Isma' n-nies li seguna huma bil-pilna ija kritiċi immens. Subsidiary legislation 123.162, where donations to MCCF by companies of no less than €2,000 can be used as tax write-offs. Don't you think that given the numerous amounts of NGOs which do tremendous work, it is disrespectful and unfair towards them that this legislation singles out in favoritism the MCCF? Sean jismu xek. Għax minn xnarajn. Sean Bajala. Sean, fil-verità jien, dik fil-żmien il-presidenza tiegħi kont labtan din il-tip ta' rebate, tax rebate, pero wkoll kont taċċaru tont li d-tax rebate għandha tiġi estiża wkoll għal funding li il-business community tkun qiegħda tagħti permezz tal-corporate social responsibility lill-NGOs oħra. U hija naħseb wasal iż-żmien. Ġifieri aħna rridu nżommu frasna li l-attività tas-settur volontarju din barra minn Malta meqjus bħala it-tielet pilastru tal-ekonomija. Iġviri, u konna qed nitkellmu fuq għal-ewwel meta tlek isma' sodda l-isptar 300 u mbagħad aħna qegħdin. Iġviri, jekk ma nista' nħarsu lejn is-settur ukoll minn dal-aspett, naħseb inkun qed nimmissjaw u qegħdin nimmissjaw u kull sewwa qal xogħol hawn l-organizzazzjonijiet kollha qed jagħmlu ħafna ġid. Ġifieri aħna ma narawx il-nies fqar fit-triq għax sissa l-grazzja talla għandna organizzazzjonijiet volontarji li qegħdin jipprovdu din ix-xibka biex ħadd ma jispiċċa jew kemm jista' jkun ħadd ma jew kemm jista' jkun l-almu tagħhom. Ġifieri l-aħħar mistoqsija di minnaħa tiegħi. Issa mhux fl-aħħar tal-mazzita nsib iż-żbiba. Kif jgħid il-Malti. Bdejna bil-proverbju Malti u nerġa'. L-isbaħ moment, anzi, bil-kontra. L-ikraħ moment tal-karriera tiegħek u l-isbaħ moment tal-karriera tiegħek. Jiena ma ngħidilx karriera din. Nġiex karriera ħafna drabi isek tagħmel. Ma kellek karriera politika? U hija ta' karriera tgħidilha. Orrejt, ħajtu. Jiena l-iktar moment
ikra li kelli kien dak l-inċident li kien ġara ta' papa li ġifiri. That was devastating għalija. Naħseb minn dallat, imma mbagħad l-ixju tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja u koll ġifiri kienet xi ħaġa li u hija xi ħaġa li tinkwetana ħafna ħafna. Hekk nikkitniju. Xi dawn huma żewġ mumenti ħanajtek tampat. Kienet tikkritikak lilek. Ejja. U kienet feroċi fil-verità. L-isfortuna din ta' Defni ġifiri li kienet tagħmel xogħol ta' investigazzjoni. Xogħol li dana ma minna l-ora. Weġġat il-ħafna nies. Jiena waħda minnhom ġifiri u mhux li biss il-familja. L-tifla tiegħi ġifiri t-tifla tiegħi ħadd ma jafa f'dal-pajjiż għax mhix persuna li tidher dejjem żammet ruħha nokwa, unassuming, ġifiri u f'mumenti ġifiri di qatt ma qed ma ngħidha. F'mumenti li sejra tagħmel eżamijiet importanti. Taf kif ma minnaħa l-oħra. And that hurt. It hurts, but I rise above, ġifiri xorta mhux minkejja l-uġieħ. U kien hemm ġifiri dan. Kien hemm uġieħ ġifiri b'ċertu paroli u diskors. However, il-familja għana we rose above, mhux ħanoqogħdu ngħidu għax weġġadna. Le, dak li ġara huwa horrendous, huwa ġifiri there's no way to describe it, xi bl-istess mod li qed insemmi t-tifla. Jiena għalija inħares li tfal tagħha u ngħid kieku kienet it-tifla tiegħi di. Jew ġifieri jekk inħares lejn l-affarijiet biex nipprova nifhem u tipprova tifhem għax inti tkun il-persuna biex tkun qed tifhem 100%. Imma dak il-momenti. Il-fatt li kienet ġurnalista li kien qar. Sorry? Il-fatt li kien assassinu ta' ġurnalista. Mhux hekk, ġifieri inti tilta ħajja. Ġifieri dika. Ma simbolikament dak li jfisser għad-demokrazija, għal-pajjiż, għal-fej edha r-Repubblika. Bla dubju. Ġifieri mbagħad dak kien attakk fuq ġurnalista li qed titkellem. Sa jien mhux ħanider ħelwa ngħidu da ma' ċertu settur, ma dik il-verità. Ġifieri ma stax jħoss nonqos moralment u etikament jekk ma ngħidx il-verità ġifieri jiena nista' ngħidha hand on heart għax kont waħda mit-targets jiena għal Defni qas konna faxejn. Jiena kull ma kellimta f'ħajti minn darba sa darbtej fuq it-telefon. Darba meta provaw jaħarqu d-dar u ċempilt biex nurija empatija. That was dan u ma nafx kien xemx darbohra. Fil-verità, ġifieri. Tiftakar sena kienet meta. Ma kont ma niftakar xejn. X'kien ir-rispons tagħha meta ċempiltilha biex? Normali, ġifieri normali fis-sens. Naħseb li apprezzat ġifieri dejjem apprezzat meta nkun għaddejja xi ħadd iċempel u juri simpatija. Ġifieri dan l-unika nkontri. L-interface li kellek. Laqat, u mhux wiċċ in wiċċ bit-telefon, ġifieri. Wiċċ in wiċċ jiena qatt ma kelli conversation, u laqas kienu affarijiet li għamlu sens, ġifieri jiena naħseb li kien ikun hemm biċċiet ta' informazzjoni tibda minn punt forsi ta' fatt, u mbagħad tiġi estrapolata fl-istorja, qed tifhem ġifieri. Però dak għadda kollu għalija u ma nkunx irrid nitlef, ma rridx iwaddab li l-nifsi u l-uġieħ li għaddejna bħala familja biex ninsa l-atroċità. Le. U għana bħala poplu dill-istorja we need to come to the bottom of it għax ħatibqa tweġġana, ferita, mhux feri, kulħadd madut qisu. Ġifieri we need to get to the bottom of it. Grazzi immensament tal-autentiċità tiegħek u naħseb dak li rid ngħid dil-figura matriarkali. U din importanti li minnet jisma' naħseb jifhem billi jingħad li l-assassinu ta' Defni kien atroċi,
maħniex ngħidu li ħajta kienet qaddisa. Yes. Il-probabilità kieku jiena u d-defni eżistejna fl-istess mi fl-istess spazju, tnej rasna jibsa, rasna qaskum da probabli xi darba konna ħanġu għoqda wkoll. Imma jibqa' l-fatt sagrosant li meta jsir assassinju partikolarment fil-femma tiegħi ta' ġurnalist f'demokrazija għax qiegħed jinvestiga, hemmhekk għandna problemi kbar. L-isfortuna di ta' dawn ta' stejjer koroħ bħal dawn. F'dan l-aħħar snin fl-Ewropa stess ġraw iktar minn post wieħed. Ġifieri apparti rifless tagħna bħala pajjiż, għandu jkun hemm rifless ikbar imbagħad minn aspett Ewropew, ġifieri għandna di responsabilità għandna mhux qed ngħid għandna l-Maltin ma parti mill-Ewropa. Worrying. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Isma' jemmorru għal-parti eżatt. L-isbaħ. Nispiċċjaw fuq Inħossi privileġġjata li intqajt ma' Papa Franġisku. Mhux għax jien appartieni għall-Knisja Kattolika, imma x'dan huwa raġel li għalija jiena wieħed min-nies li nammira huwa San Franġisk, għax ma sax nifhem kif. Titkun kbir biex inti kollok kollox u tagħti kollox il ħadd ieħor. Di forsi naqra influenza ta' wkoll mill-papa. Is-sieri kien jgħidilna il-karità mhux miżżejjed għandkom minn dak li għandkom. Allura għandi dak xi ħaġa oħra coming from. U f'Papa Franġisku dak hu, ġifieri da jiġi li niżel fit-toroq bil-lejl isib jitma' pereżempju dan l-lena tiegħu mhux ittieħ l-affarijiet hekk madri, imma ttieħ pereżempju għal għandu charity. Anka, per eżempju, il-sens ta' ftuħ, issa għaw min jgħajlek isma, ma mux miftuħa bizzet il-Knisja, ma hemm differenza, Papa Franġisku għamel ċertu impatt fejn fetaħ il-Knisja għal jinnaf. Kienet unheard of li l-Knisja, per eżempju, taċċetta minn id-divorzjatu, anka fejn jitlu xus tal-gay. Tal-LGBTI għalmenu għem ftit iktar freskazza u iktar serenità. Et nifuġ veri, ovvjament, il-Knisja mhix ħad taċċetta ċerta affarijiet, imma nfemm iktar dinjità u serħan. So, Papa Franġisku huwa l-unika persuna li jiena ntqajt miegħu matul il-presidenza, ġifieri ntqajt ma' ħafna kapi ta' stati. Li kull meta ntqajt miegħu ħassejt xi ħaġa minn ħadd ma niddejjaq jiena Johnny ġifieri jiena tant nemmen f'dal-pajjiż li jista' il-potenzjal tiegħu huwa kbir. Li mort ntqajt ma' ħafna heads of states li ħadd ma impressjonani, ġifieri fis-sens ma ħassejtniex sir dudu għaġġejja minn pajjiż żgħir, anzi, inħossni il-uniqueness tagħna vantaġġ u minn taħt ieħor. Per allura I wasn't inhibited minn ħadd. Però mbagħad meta iltqajt ma' Papa Franġisku u kelli x-xorti nintaqa' miegħu xi darbtejn jew tlieta. Imma ħassejt xi ħaġa straordinarja li jiena qiegħda ma' xi ħadd kbir fimt ferm ikbar. Ħassejtha ħafna. Is-sens tumil tal-għandu. Tal-ħagġeb. Naf li għatlek l-axar mistoqsija, ma l-axar mistoqsija. Għalfej ġejt fuq il-podcast, għalfej l-għajt għal-istadjana tijaj. ċi kontilek tajla ħafna. U bħat spiċċajt nistħin għajlek iktar. Le, battajt għaftet iktar xsib. Insomma, veru. Imma jena n-għost. Ija, xtant kontili nejlek lejjid. Għali għadi. L-ewel net anka immissat nirrealizza li għaddew ma nafx kem. Naf li għat li satej u sadna u għakxie
Kemmilna. Tletzijed. ċifri di għatma ma dejjem nejt. Ma maġinajti. Ma jkun naf tal-darba titħolaw jenu għanta jkollna ġenajdu. Ġifri that was it. Ġifri s-sajina insegwi il-podcast unħu gost, ġifri. U għal-kem etlek biex nkunu ftit iktar dana, ek. Ma nużax ċertu vokabularji. Ma u koll niggustak l-istil tijak, ġifiri. Għajla, ġifiri nuhu gost. Ma kolċet nimmaġinani wara dal-mikrofon. Il-persistenza talent, bro, il-persistenza talent. Li waslet għal din it-taħdida. Mir, grazzi immensament tal-ħin tijak, għaset li kont ġenwina immens u samt maħna b'mod ġenerus immens. Qalbi, grazzi. Patreon.com/John Mallia, ma nafx għal-fej Julian kiteb eccellenti, eccellenza. Ok, no, I get it. Eccellenti, eccellenza. Patreon.com/John Mallia. Good night. Mela, tlaqna?